Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqawkom magħna l-podcast ieħor, llum magħna l-Alfred Galea, magħruf bħala Fredo Ninja, mhux hekk. Eżatt. Jiena u Fredo naħseb we go back meta kelli x-xahar u ma kellix id-daqna. U l-istess jien, meta bil-xahar li bit-toppu. Eżatt. Kif inti Fredo, right? Alright, grazzja tal-la. I mean, normali, nġildu mal-ħajja. Għadni nagħmel dak li kont nagħmel. Ovvjament. Jekk ma nagħmlux immut. Once a ninja. Llum il-ġurnata tħalt anke fil-qasam ta' parent għax għandi tifel għandu 23 sena. Hija dak li kont nagħllimkom dan servini biex illum il-ġurnata naħdem ukoll fil-qasam relattat ma' suġġetti ġejji. Ekku. Fred, meta nitkellmu fuq shinobis jew kif ma ħanajtek komunament marru fejn ninja. Sewa, x'inhija l-oriġini ta' shinobis tan ninja? Kif bdiet l-istorja? Mela, eżatt, hemm ħafna misconception. Ħanibdew mill-ewwel misconception. Il-kelma ninja ma teżistix. Hollywood termu. Term ħareġ bħala mit mill-movies l-ewwel li ġie lanċjat minn film ta' James Bond. Vera? Hemm wieħed mill-films ta' James Bond bħalissa nsejt li ismu dak li hemm qed Ġapan. Fil-fatt ironikalment wieħed milli għenhom fil-koreografija huwa Dr. Masaki Hatsumi li llum il-ġurnata huwa the 34th Grandmaster ta' Togoku-ryu. Però il-ninja ma oriġinax mill-Ġapan laqqas. Il-ninja oriġina ħafna żmien qabel ġo ċ-Ċina. Ħanejdu hekk il-filosofija tan-ninja ġiet kreata minn ġuvni ta' 14-il sena li dal-ġuvni kien jismu Sun Tzu. Sun Tzu. Okay? Meta, ironikalment, jien illum il-ġurnata jgħat anka fil-qasam ta' private contracting u għek militar u mux militar, u nitħaq meta nara ċertu strateġiji jisiru, għax dak li kiteb Sun Tzu, mijiet ta' snin qabel Ġesu Kristu, illum għadu għatwat. Right? Fostom liktar waħda komuni, an army without spice is like an army without ears and eyes. Sun Tzu rnexxielu jrebbaħ li l-imperatur tiegħu. Battalji sħaħ mingħajr ma tilfu soldat wieħed. Kull ma marret, l-unika vittma kienet l-iktar konkubina favorita tal-imperatur. Alright? Il-ktib The Art of War kien il-qofol tan-ninjitsu kif nafuh illum. Illum il-ninja iva għadhom jeżistu, mihomx dawk li naraw fil-movies, huma l-SAS, huma l-Mossad, huma l-Navy Seals, huma l-Special Forces, dawk li jużaw strateġiji ta' gwerra li mhomx konvenzjonali. Jekk inti trid tkun ninja, ma tilbis l-swed bħalma jilbsu fil-films. Fil-fatt, ironikalment in-ninja veru. Blend in, no special. Manka ninja veru meta kienu jkunu special missions,
kienu jużaw xutsuku, l-libsa ta' ninja hija xutsuku. Però ma kienx kun sewda, l-iswed jekk ara tara Special Forces libsi l-iswed it gives you out billej. Skuża nitkellem l-Ingliż. Le. Kultant taħrab li xi waħda. Jiddi preferi l-Malti pool. Le, don, terminoloġija bl-Ingliż. Tikxfek. Fil-fat anka fil-militar met trenjaw kamuflaġ iswed ma tilbsux. Mela, jekk inti trid tkun parti minn natura, blue skur jew l-iktar li kienu jużaw fil-fatt xi ħaġa mittieħor li n-ninja kienu sopra naturali, kienu jilbsu l-aħmar skur u l-armer u chainmail kienu jilbsuha minn taħt. Mela jekk inti taqta' b'xabla, x-xabla ta' samuraj kulħadd jaf kemm taqta', jekk li toħroġ lid-dem fuq l-aħmar mhux se jidher. Allura s-samuraj kienu spiċċaw qed jemmnu li qed jiġġieldu maxxjaten, whatever, biex taxxa kien hemm leġenda tal-famuż Tengu li hu half man, half crow, speċi ta' goblins li kienu jitrenjaw ġol muntanji u kienu tajbin fi xwaq, bil-ovvja kienu ninja ma. U ħanejlek għala kienu osra u goblins, għax daw kienu tfal ta' 10 snin. L-aqwa ninja li kellek ma kienux misconception oħra li dak iż-żminijiet life expectancy ma kienx iktar minn 21 years. Żgur. 11 years, 12 years you are already on the battlefield. Ma tifhimni ġifieri di l-idea li għax ġelliet kellhom xi 25 jew nisimgħu l-istejjer ta' Achilles u daw il-gwerriera kollha tfal kienu sa jekk pereżempju ħantik tala meta naraw xi tpinġija ta' xi master bid-daqna twila għax hekk inti rnexxilek tilħaq lejġ sa meta kibritlek id-daqna sinjal li kont tajjeb ħafna biex għadek ħaj ġifieri minn hemm ġej. Ekku. Il-ninjas aħna nirreferu għalihom bħala ninjas. Oriġinarjament kienu jużaw farmer's tools, mhux hekk. Eżatt. Kienu repurposed armor Odda tal-bdiju, per eżempju, l-famuża shuriken, l-istilla, kull ma kienet nalja tal-mastru daxxa. Ma rridux ninsew li l-kultura ġappuniża u l-kostruzzjoni ġappuniża kellhom imsimer, jisom bħal dawk li konna nużaw taċ-ċaċċiżi l-antiki aħna. Issa dawk kienu jużaw l-istilla, fil-fatt l-istilla oriġinarjament laqqas forma ta' stilla bħalma nafuha, jgħidula semban shuriken, tkun kważi kwadra. U kellha toqba fin-nofs, ħafna minn nies jgħidula toqba l-bilanċ li mhux veru, toqba biex iddaħħar il-musmar iddawwarha u tiġbed il-musmar. Il-musmar ma kienx ikun jibes bħal l-injam tagħhom, ma kienx injam tal-aħmar bħal ma aħna, jien nifhem naqaf l-injam għax kelli nannu mastru daxxa u missieri mastru daxxa li jaħfillu. Allura ġol bambu, musmar, fil-fatt kienu jużawhom ukoll biex jagħmlu entries bil-moħbi, jidħlu bil-moħbi, jaħarbu bil-moħbi, u kull għodda di tax-xabla ma darhom ma nistax għaliha. Dika. Ma nistax għaliha. Fil-fatt mhux l-American Ninja. American Ninja u ħafna mitz. Assista jkun toħroġa. Jien niggarantilek. Ħaġa oħra fuq. L-istess ħaġa bħal tal-arċeri. Pereżempju fattur ieħor fuq ix-xabla, x-xabla tan-ninja ma teżistix. Eżatt, il-ninja Ninja to'iwa, ħanejdek x'inhi differenza. Mela, ninja kien juża dik li s-samuraj jgħidula wakizashi. Jew kodachi, meta tuża l-kelma ko bil-Ġappuniż tuża xi ħaġa żgħira. Mela, kodachi, small sword. Imma ġossaja ġol iskabard ta' xabla normali, ta' katana. Ir-raġuni kienet ħalli sakemm is-samuraj qed jieħu l-ħin biex joħroġha, ninja joħroġha iktar malaj u jtajjallu r-rist. Jekk ħajtajjallu r-rist. Eżatt. Kemm ikun fast iktar. Hemm kelma butunjitsu. Għandek il-kenjitsu, batojitsu. Per eżempju, nitħaq meta xi ħadd jilagħba tal-espert tal-martial arts jgħidlek mur ġib il-boken. Boken ma teżistix, inti ma tistax ikollok in-njama tal-ħadid.
Meta għandek xabla tal-injam, hija kobuto. Kobu, injam, u xabla, to. Mela għandek kobuto. Minn hemm mbagħad tibda llum il-ġurnata inni nitla l-Ġappun kważi sena jew sena le minn l-year 2000. Irnexxieli nitrenja ma' Dr. Hatsumi, sensei. Xaru viola. Illum għandu 96. Għatiħalli iktar, dal-axħar ħalli iktar fidej fil-fatt f'Settembru li ġej ħanitla Brussels u ġej Naguchi Sensei u ħanitrenja maħħamem. Għandi xi black belts li baqgħu jitrenjaw mija jedin jgħixu f'pajjiżi differenti fl-Ewropa. Di sena intqajna għax għalaqt 44 sena nitrenja ninjitsu u inni 33 sena nagħmlu. U ġew l-ura u għamilna attività. Fatt, thank you tal-istudentni l-għu xaħġa. Kienet xaħġa plus biex niċċelebra da kollu. Tifhem, bizbiz 50 sena martial arts. Jien kont bdejta 5 snin, ringrazzja għal dak iż-żmien min kien jallimna fil-ġudo ġifieri. Min hemm beda kollox. Issa, il-ninja l-lum evolva. Għandek ħafna setturi, madux ninja dak tal-films. Jiddispeċini ngħid li ġieli hemm min baqa' moħħu magħluq u baqa' jagħmel affarijiet techniques li jintoġbu. Jiena żilt anke fil-Bujinkan stess, jiġifieri, hemm min jażel ċertu techniques. Jekk inti veru tittifolowja dak li għal Hatsumi Sensei kien jgħidilna dejjem u dejjem jgħidha u ideoloġija tiegħi. Jekk inti ħataqbad ritwal, mela ma dekx ninja, spiċċajt. Right, kien jgħidha Bruce Lee wkoll. Right, jekk inti ħataqbad rutina, tlift l-essens kollu tal-martial arts minn tista' tipprogressa aktar, nagħmlu mod. Qabel konna ġildu biex wabel. L-lum li ġildu bil-rajfil. L-lum minn ħatara jiġri biex xabla. Mxek. L-lum jek qabel kontu għaddam l-ek xuriken, l-lum nibatlek 9 mm. Ma l-lum ma tibatxie, l-lum drone. 9 mm, iktar. Eżatto, jow drone. Għax l-lum ekġi. Jow drone. Xerbatija, moħra. L-lum ħafna mill-ġlied sar bit-teknoloġija, ġifiri. U still ħaġa ironikalment, jgħet ngħidlek illum il-ġurnata naħdem fil-qasam ta' private contracting work. Xorta għadu tl-training li għamilt mela madux u dik kont ħansaqsik, fil-fatt kont ħansaqsik fuqha, meta titrenja n-ninjitsu, sewwa. Il-filosofija tiegħu. Jiena qed ngħidlek ġifieri għaddew ma nafx kemm il-sena issa li waqaft ovvjament nitkellmu kont għad nitfal. Xorta għadni sallum il-ġurnata nħaddan ċertu filosofija minn ninjitsu milli tallimt minn għandek jien. Waħda minnhom, per eżempju, kif tħanna hawnhekk għat li fejn poġġi. Jien impoġġijaw, s-soltu Sayan, ipoġġi hemmhekk. Bil-kontra, jien nkun irrid nara l-bib għax jiena dika inti lili, you instilled it in me, programmajtni. Ġifieri jiena nkun irrid dejjem nara l-escape route. Daw ma affarijiet li jiena unconscious li nagħmilhom. Parti mit-training tan-ninja huwa preparedness. Preparedness. Illum jiddispjaċini ngħid spiċċa llum tara n-nies għaddejjin fi triq bil-walkman mhux walkman sa dak ta' bil-headphones ġew fihom jew ħarġu jaqsmu triq bil-mobile. Xejn, illum jibilgħu kollox. Right, I mean fin-ninja waħda milli jgħidlek hija li inti trid tkun aware ta' dak li qed jiġri madwarek. Eżatt. Pereżempju, ħantik eżempju, naf li inti tħobb il-mistik u affarijiet hekk. Fin-ninja fuq il-movies jagħmlu l-kuġikiri dawk il-mudras, okay? Mihomx mudra biss dak għandek mudra mal-pras eċetera, ġifieri mhux noqgħdu nidħlu fihom għax nispiċċaw nagħmlu sada filgħodu nitkellmu fuqhom. L-ewwel nies hemm misconception fuqhom. Per eżempju, l-ewwel waħda li jarrin dik tgħin li mhux nagħmilha biex nsir Superman, imma jien meta nagħmilha dik qed niftakar it-training x'qalli dak it-teacher, x'qalli t-teacher li ieħor xi training jien l-esperjenzi li għamilt
dawk għalhekk. Huwa ħin ta' meditazzjoni, ġifieri minix nidħol fl-ebda reliġjon, anzi fin-ninġitsu m'għandniex reliġjon. Aħna anke Assis ġie trenja magħna biex jara aħna x'nagħmlu xi affarijiet tal-blu. Fl-isfat spiċċa jitrenja magħna. Barra minn Malta, literalment Assisin jitrenja u nħu pjaċir immens nitrenja magħhom. Dawk is-simboli li nagħmlu, dak il-kliem li ngħidu, huwa sempliċement biex lilna jgħinna breathing techniques u xi. Alla ħares ma jkollok xi ħaġa li tgħinek tagħmel refresher tal-moħħ biex tiftakar dak kollu li trenjajt. Biss fil-buxin kan għandna disa scale differenti. Disa sistemi ġo sistema waħda. Ġieli meta jiġu l-istudenti jgħidu l-isma' per eżempju, kemm il-kata fija, isma' aħna maħniex nagħmlu karat, maħniex nagħmlu judo, inti għandek disa scale differenti, ħanalmek l-ewwel waħda sakemm tasalaw, mbagħad mek merak tajjeb ħadd itgħallem l-oħra. Għalax, kull skola tgħallmek xi ħaġa partikolari, naf għandek it-toga kurrerju, ħatalmek affarijiet pereżempju x-xuriken, kif tinħeba, kif tistaħba, kif titla' mal-ħitan, inti taf tiftakarni nitla' mal-ħitan. Manuel Island. L-lum nisparixxi biss meta titlobni nagħmel xi ħaġa l-mara. Imma daw l-affarijiet bħal kull ġikieri u affarijiet oħra li hemm jgħinuna biex niftakru u dejjem niftakru minn aħna. Per eżempju, jekk tiġi d-dojo huwa l-post fejn nitrenjaw, ħatara xrajn il-kamiża. Ġu l-kamiża ħatara mera tonda. Tonda għax minix nadura l-ħadd, minix ngħid li jien ikbar minn Alla, minix minn dak it-tip, anzi pjuttost għandi twemmin ieħor, għandi twemmin tiegħi. Imma l-mera tgħinni lili, l-mera tonda la fija bidu laqqas tmiem. U jien biex inkun naf, inkun lest tal-battalji kollha tal-ħajja, I mean il-battalji jkollok il-problemi ta' dar fil-familja. Kollu. Mela, jien naf li jekk jien minix kapaċi nara li l-nifsi bil-problemi tiegħi u ma nafx il-weaknesses tiegħi, jien ma jistax inkun soldat tajjeb. Ma jistax imur għall-battalja jekk ma naċċettax il-weaknesses tiegħi. I mean, qed narawha literalment x'inhu jiġri fl-opinjoni tiegħi f'affarijiet żbaljati li saru politikament f'ċertu gwerer li saru madwarna. Jew ħammur preparat, jew ma mmur xejn. Ninja kienu jagħmlu, ninja kienu self-preservation. Il-ninja kienu jattakkaw li għadha tintuża sal-lum mill-Special Forces. Kmini fil-ħodu u hemm raġuni għax il-moħħ ma jirraġunax. Jibda xi proċessa. Jekk jista' jkun fil-maltemp, ħalli inti tnaqqas is-sound, għax inti tista' tkun stelti kemm tkun stelti, xi biċċa zokk ta' ferra ħadd kisser, xi werqa ħadd kisser, ma jekk hemm ir-riħ. Mażgu, jitfixkel kollox miegħu, tibblendja. Tibblendja kollox, għalhekk inti waħda mill-affarijiet aħna nipprivaw anke meta trenjaw barra, ma ħallix l-istudenti jaqbdu jawġu fejn iridu, jew jkissru siġra, jew jitilgħu siġra jkissru ferra, għax forsi għada pietada rid nagħmel il-kollaps magħha. Qed tifhimni ġifieri hemm daw il-ħafna affarijiet. I mean, il-ninja ma rridux inħarsu leh bħala ħafna nies ġieli jiġu jitrenjaw magħna. Jgħidu la xirrid nagħmel martial arts bħala hobby. No, it's a way of life. It's a way of life, u mhux. It's a way of life. Għandek ħafna iktar minn hobby jekk inti dejjem tittieħdu bis-serjetà. Ovvjament. Għax ġieli jiġu magħna biex jgħidu li huma ninja. Għax hija ħanajtek xi ħaġa affaxxinanti. Jien pereżempju meta bdejt ovvjament ta' tifel li kont dak iż-żmien għax rid inkun ninja. Sewwa. Però mbagħad meta bdejt nitrenja u nara s-serjetà kont immur id-dar b'sidrija u imbenġel għax il-punching bag konna aħna tiftakar. Tajsa baki, dik hija waħda mill-filosofija tan-ninja. Kont immur abaw imbenġel jien fred. Ommi kienet tajli dak iż-żmien int fejn qed tmur. Jien ma kontx ngħidilha. U nix ngħidu aħna li aħna nitrenjaw n-ninjitsu.
Anke sħabi ġifieri, ma konċ ngħidilhom, jien rari kont ngħid illi kont. Jien biex niċċajtalhom il-ġurnata ngħidilhom għamilt it-tatu biex nagħti dbenġej. Ħila li kull biċċa li għandi fiha sinifikat ma xi każ li ġara ġaħajt imma. L-iktar tatu relatata ma' ninja tinsabaw fuq, I mean, hija Foodom You. Il-xismu dajti li jiproteġi ninja. Le, huwa all right, okay. U għandu ħafna tifsiriet. Fudo bil-Ġappuniż tfisser movable. Għandek Fudoken, movable fist. Foodom You huwa dajti li jipproteġi l-warriors. Jgħat fuq ġebla, għax għandu fema soda, it means solid. Għandu n-nar warajh, enlightenment, jgħati dawl il-ħattijħor. Għandu xabla biex jqret l-ignoranza. Għandu ħabel biex jgħin il-minu fil-bżon. Għandu curly hair biex juri li ju skjaf tas soċjetà fis-sens li l-est li jgħid is-soċjetà ma jitlax above the law. Li dik hija misconception oħra tan-ninja. Maħna għax in-ninja jgħidulek hired assassins. No. Bda f'kollox jista' jkollok it-tajjeb u ħażin. Ekku. Jien ix-xogħol tiegħi hemm dak li jgħidulu private contractor u għandek dak li hu merċenarju. X'in id-differenza hija kif jgħidu l-Ingliż find in line. X'nażel jien li nagħmel fuq li ma naħammur. At the end of the day, Foodom You għandu ħaġa oħra, għandu sinna l-fuq sinna l-isfel. Dak li tajjeb għalik, mhux neċessarjament tajjeb għalija. Allura ma nistax niġġudika. Tifhimni? Għalhekk, again, qed tara ninja kemmu konness manka filosofija u konness mal-ħajja tal-lum. Jekk qabel konna nitrenjaw jien naf waħda milli kien jgħid Grandmaster it-teacher ta' Hatsumi Sensei kienet li you never kill your opponent. Fil-films jiġibu għom għaxtu dmija ħirġi. U għem raġuna li you never kill an opponent. Jekk inti xaħat li minna li ju b'saħħtu iktar minnek. U jirnexxilek tferiħ bizzejiet li ma jkunx jista' jiċċaqlaq. X'ta jiġri. Waqajtlu l-ego tiegħu kollu mingħajr ma neħħejtlu ħajtu. Right? Issa erħila li hemm background tagħha il-Ġapun nafu x'jiġri, il-Ġapun wara ħajmur neħħi ħajtu waħdu ħarakiri u jiddependi kif fux. Għax huma jemnu ħafna bil kif tajtaw Bl-onur. Issa, il-differenza bejn ninja u samurai, per eżempju. Il-differenza bejn ninja u samurai. Samurai, kalma samurai tfisser, I am a servant of someone. Fat iktar samurai kolla bil-pigtail, issa. Anti kellek samurai, ronin u ninja. Il-differenza bej samurai u ronin, kważi huma l-istess bażi, l-istess twemmin. L-istess kollox. Differenza wieħed huwa masterless, m'għandux master, taraħ b'xarru twil bla jew fartas bħalu bħalek mingħajr toppu, imma samuraj jrid ikollu t-toppu. Għax dak huwa s-sinjal li hu obbedjenti għal xi ħadd. Xaħat fuq. All right? Mbagħad kellek in-ninja li jew kienu priest jew kienu farmers. Imma indipendenti. Ma kellhomx master. Jekk jiena għandi mission, ma missa noqtol li l-nifsi għax fallejt il-mission, għax il-lum fallejta u darbohra n-konċert li ma nfallijiex. Jekk jiena inti tilt l-lord tiegħi, ma namil suicide jiena. Fat kienu jitħallsu ninjas? Kienu jitħallsu billi jeqirdu l-ladu tagħhom. Ġifiri jieħdu dak li rebħu. Eżatt, dak li fil-fatt meta provaw jeqirdu għamal kollox, meta irdu Iga u Toga li kienu Iga u Toga. Dik li provaw jagħmlu. Żewġ villaġġi ġorġa. L-imperatur l-ewwel użhom. Meta ħalli rid minnhom prova jeħles minnhom.
marfalz mat reġaw żomm meta bdew deħlin l-Ewropej. Naqra mill-famuża 1400s dik kienet 1400. Il-famuża storja ta' Captain Perry meta telawlu fuq il-dan u minn għalihom li sawbu l-scrolls imma mbagħad labu logħba ninja meta darba għamluh żball. Immaġina kieku daw qatlu lilhom infushom għax minflok ħadu ma nafx tafx l-istorja daw minflok ħadu s-sigriti ta' Captain Perry ħadu songs. U mbagħad x'għamlu? U mbagħad tħaltu mal-Kristjani. U saru l-iktar Kristjani forsi Kristjani. Għax il-Portugiż spiċċaw jalmuhom il-lingwa, spiċċaw jalmuhom il-way of living Ewropej. U mbagħad bdew jitħaltu jkunu jafu l-inqas dettal li kien hemm lest illum kif jaħdmu Secret Service. Mhux hekk. Rajt ġifieri again sunsu. Dik hija jien naħseb li l-essenza tan-ninjitsu illum il-ġurnata għax jiena fil-fatt kont ngħidlek hemm barra n-nies. Xi tħajjarhom li trenjaw n-ninjitsu? Ġifieri x'inhuwa għadu relevanti n-ninjitsu llum? Għax jekk inti ħatħares li għamil punto di vista ta' x'kienu jagħmlu qabel, llum naħseb kif għadna l-ewwel, llum ħadd m'għadu jiġri bix-xabla ma daru. Jekk inti titgħallem il-bażi, titgħallem kif inti tkun stelti waħda, kif forsi taqra body language ukoll, da kollox huwa ħanajtek huwa intelligence, sewwa kif how to gather intelligence. How to blend in. L-iktar li gwadanjaw minn veru jrid jitrenja ninjitsu bis-serja. L-għanis il-problema inti tafni bi klassi kbira. Żgur. Illum ngħidha straight ġifieri, mista niddeja ngħidha naf li ħajrawn għan-nies ma ċandna klassi kbira daqskemm tiftakar inti u raġuni ngħidlek għala. Għax in-nies illum moħħhom iktar to show off. Illum għandek l-MMA, għandek il-kickboxing, għandek l-OCR, show off. All right, tajjeb. Imma dak li jtik in-ninjitsu mhux se jtihulek l-ebda martial art jew sport ieħor jew attività oħra. Bħalma semmejt inti, ma semmejthomx jien, semmejthom inti. Illum wara kemm ilek li tlaqt minn miegħi għadek tagħmilhom. Ekku, għadni. Issa jien dak iż-żmien għallimtomlok kelli ħanejdu straight, dak iż-żmien għallimtomlok kelli 24 sena, 25 sena. Illum għandi 55 sena. Jiġifieri jien iggejnjajt iktar u ħaġa li nagħmel importanti fin-ninja waħda li tagħmel fin-ninja. Illum hija 15 dan jiena, fin-ninja l-dans jibqgħu tilajn. Mhux ma jistgħux jipparagonawh jew jgħidu l 15 dan kif jista' jkun fil-karate hemm sajdan. Iva naf li hemm sajdan. Fil-martial arts l-oħra hemm sajdan. Fin-ninja imma għandna affarijiet oħra li inti tibqa' tevolvi. Pereżempju qatt ma kont nimmaġina li ħan nispiċċa nitrenja anke fuq mediċina u fuq first aid avvanzat li meta komparat ma' first aid normali u llum spiċċajt għandi x-xogħol li għandi bis-saħħatek. Again, il-ninjitsu x'joffrilek illum għala wertit li titrenja n-ninjitsu. Dak li tigen ninjitsu mhux se jtihulek xejn. Self-awareness. Inti qed li llum ma niġrix bix-xabla, ħafna affarijiet huma legali. Imma jekk qed titrenja n-ninjitsu ħanalmek kif tuża ċwivet, ħanalmek kif tuża l-mobile. Ċintorin. Illum dik pereżempju xi ħaġa li inti għallimtni għadni sal-lum il-ġurnata it-tinstill ġo fija li kif nidħol ġo kamra jiena l-ewwel ħaġa li nagħmel nara x'nista' nuża bħala arma. Min kun mandi madwar? Wire. Intħaltaw il-wires, il-mikrofon, il-ħalit tal-mikrofon. Di xi ħaġa ta' ġifieri kultant nibda ngħid ma kif noqgħod naħseb fuq dawn l-affarijiet. Ara ħabib tiegħi. Programmata ġo fija ma nafx kif. Ħabib tiegħi li nsallimlu minnaw huwa Kroat, kien kap kmandant tal-Team Alfa ġol Kroazja, Rostaher, din Rostaher. Waħda mill-affarijiet li dana u dak ma keda kelli seminar magħhom żmien ilu. We are the weapons. Meta inti qed titrenja ninjitsu, min tista' titrenja għal comfort zone. Naraw ħafna jinnaf sport illum in-nies ma jagħmlux differenza bejn martial arts u martial sports. It-tip ta' ninjitsu huwa martial arts. Martial sports, meta inti għandek il-kompetizzjonijiet. Jien trenjat mhux biex noqgħod nitla' fuq ir-ring. Alla ħares qatt u nispera li qatt ma nużah. Prova tevita ġlieda. Għax jekk ħajkolli ġlieda,
ħambati jien ħajbat il-persuna l-oħra u tu għandi l-konsegwenzi mal-liġi. Ejli mela l-fej ħatu zaħi, ma nipreferi, jien is-sajn ktijaj ma nafx niftakarni xnejda, nipreferi disaġuri mill-li bukket fjuri. Ok? Niftakrek xtajda. Right, fis-sens li jekk ikolli nużaħ, ħanużaħ. Però din hija l-istess bħalma nħobb ngħid jiena I'd rather be a warrior in a garden than a gardener in a war. Eżatt. Dika ma nafx kemm il-darba repetejta f'dak. Jiena nibqa' ngħidha dal-aħħar attendejt anke konferenzi, kelli anke talks fuq ix-xogħol li nagħmel jien bħala high risk security ġifieri. U ngħidilhom isma' x'tippreferi? L-istess diskors li qed inti li tkun ġardinar fuq battlefield jew warrior ġnin. Preferi nkun warrior. Da bħal meta jgħidu fuq l-armi, I mean. Kont ħanaqbadilek fuq l-arma. Fuq l-armi. Naf li inti bħali ġifieri dilettant sewwa. Right, hawn Malta rridu nqogħdu attenti għax ma rridx minnati l-min ikollu ċans dilettant tal-armi. Anki jien I mean, ma rridx nagħti ċans li xi ħadd jarana u jgħid isma' qed tara qed jgħidu li imma x'laħjar l-arma tiddixxiplinak ta'. L-arma tiddixxiplinak, ħanilek kemm tiddixxiplinak. Inti tafni, u taf kemm kont spiritu pront jekk xi ħadd jgħidli xi ħaġa nispara lura. Min nispara illum il-ġurnata għax għandi l-liċenzja tal-armi. Anke jekk għandi raġun 100%, nagħlaq ħalqi u ndabbar. Dik dixxiplina. Imma kemm jifhmuha bħalna? Ma jifhmuhiex ta' hawn ħafna ma jifhmuhiex. Hawn min jgħidlek għax għandu arma daħ juża. Le, far from it. Le, nies l-lum biex jkollok armi tittaddi minn proċess rigori. Għanna waħda mill-aqwa sistemi ġol Ewropa. Nistani li għax nsifir nitkellem magħhom ġifieri. Biss tagħmel check-up mentali, eċetera, eċetera. Imma, again, in-ninja disciplina. Armi, qabel kellna l-armi tan-nar, armi minn dejjem kelli xwabel, x'skile, qatt smajt li weġġajt il xi ħadd? Anzi, kelli okkażjonijiet fej preferejt naqla daqqa ta' ponji milli nagħti. Għax ngħid irrid nagħti eżempju lill-istudenti tiegħi. Tu bħal mettinti aħna bit-tajsa baki bnejna ġisem biżejjed u li billi tieni daqqa ta' pon. Mhux hekk. X'għamil li forsi naqgħod benġila l-iktar nuża naqala żonil. Aħjar noqgħod nitfisset naqgħu mal-mara meta mmur id-dar. Ġifieri, dik inti imma mbagħad bit-training tiġi self-conscious. When shit hits the fan mbagħad. Mbagħad għandi l-limit. Mbagħad għandek il-limit. Għandi l-limit tiegħi, I mean. Dik I am a warrior in a garden imma Da bħal kollox, ismani, at the end of the day, kif tasal. Ma rridx nistema pastas, ma rridx nistema ngħid ereżijiet, anka Ġesu stess meta qabżu ilu kisser it-tempju, qabad x'ismu ġifieri di li ħafna nies jieqdew religion whatever, le qiegħda miktuba hemm. I mean, ejli inti f'kollox tifhem ejda disgrazzjament imma iwa għax naqra għax kollox imur, kollox huwa linkjat. Kollox jgħat jien jgħat f'organizzazzjonijiet oħra. U darba minnhom kien hemm tifel waqt it-training. Għalli minti għalfejjer f'dik l-organizzazzjoni u titrenja n-ninja tlu jekk tistudja u taqra l-history, at one point in time daw kienu jagħtu fl-imkien. Għalli ma wieħed farist, għalli u liħor Ewropej. Etlu mal-mentalità. Mbagħad inti għandek fil-verità kienu ma nistax naċċar iktar kliem. At one point in time ħadmu flimkien, użaw l-istess training flimkien, għaddew l-istess knowledge wieħed lil ieħor. Iwa, again, jekk jiena jneħħu l-ninġitsu minn ħajti spiċċat. Għaddejt problemi, kelli accident bil-motor, kieku ma kienx il-ninġitsu, kieku l-lum minni xiejataw. I mean, għamilt kważi 9 xhur, l-isptar, tlift il-fimer, ma nafx marriġ. Għaddejt. Jindalattanza huwa dal-mod. Rajt, ma kelli incidenti iktar seri mill-motor affarijiet, imma
in-ninjitsu dejjem tani target li xi ħares. Illum il-ġurnata minn seminar għal ieħor. L-lum, per eżempju, fil-Bujinkan għandna Daishian above the 15 dan. Ma biss nitħajjar inħares li, I mean, niddejja beċ vjola fuq sidri, preferi, fil-fat laqqas meta tista tiġi tara ninallem, jew hekk, il-bist dal-axħar l-uniformi bil-badges u grades li kif suppost, għax talbuni l-istudenti. One, jennuħu pjaċin ħosni livell tal-istudenti. Tu, jena lija, wieħed jistħoqlu jena il-titlu ta' sensei, li huwa Hatsumi sensei. I mean, għajdli, all right, Hatsumi sensei, u għadu ħaj, għadu mimli blomor, mela, bat naraw. Il-qoddim fej ħamurru fin-ninjitsu, ninjitsu jabdejt jevolvi. Semmejt id-drones inti l-ewwel. I mean, milux kelli okkazjoni nkun imsiefer fuq xi xogħol, qatt ma bsart li ħaniġi face to face, faċċa ma' drones, imma ġejt. Tallimna fuqhom ninja kif jista' jużhom, għandi setta għajnejn oħra, issa għandi fil-cartoons. Ma nafx tafx kif bdejt in-ninja, Le, ta' jew xajjarni għandi. Le, għas idea. Mela. Aħna konna niltaqgħu, kunna arterba għandek kont tgħidilna ħafna stejjer. Mela ħanejdlek. Rodi qatt ma naħsibx il-qatt. Mela ħanejdlek kif storja, għax naħseb ħad tkun l-ewwel darba li. Jien niftakrek bis-srib. Kont miġnun. No, niftakrek. Jien fil-fatt it-tfal li nagħlem illum ngħidulhom jien miġnun imma mhix iblaħ. Taf li jiena għandi t-tabi. Tajjeb, żommu ma jiġinix. Imma importanti għax ma tantx issib. Taf kemm ilu għandi u l-aħħar li dak li sibtu kien kollu moffam imsaħħtu għax tiegħi kien mitwal. Mhux l-enkel għadu għandi u rrid insibu għax jidilli li qiegħed x'imkien lana fil-garaxx imma x'imkien qiegħed. Astemmen fried kultant meta niftakar u ngħid imma kif ma komplejtx jien. Umman bat jena tarrast, żewwiġt, tifla. Ismani, il-bibdajem miftuħ. Jinġi li naħseb li xorta tfadal li ċans, għandi 48. 55 għandi, u nofs bitċa mkisra l-em, bitċa, mikkamilek li tafni, inti ma fadallix bitċa sura ta' nis ġo, bizbis, inti għet li ftakarni fi żmien ir-Ramla Hall. Mela. Għamil żmien biex nisponsorja training tiegħi kont nitla l-Ingilterra Hammer Smith Joel Bar Fights. Ġifieri mnieħer imkisser, eyebrows imkissrin, I mean għaddejt. Jien niftakar konna mmorru. Training tiftakar kif konna training. Illum ma bdejnija. Ma tazzardax titrenja lin-nies kif konna nitrenjaw. Għax kulħadd sabiħa jien nitkellem open, ġifieri ħobbu joboduni, I mean, tafni biżejjed. Ħafna nies iridu jkunu ninja ma mhux lesti. Titissir nejvi. I mean, ritni der sabieħ, imma fin-ninja m'hemmx shortcuts li tieħu prim li jew whatever. Right, I mean, jew ħadbati. Disciplina ħadbati. Jew ħadbati, jew ħataqla, ħafna nies qed ngħidlek aħna bħalissa din klassi ta' 5-6. Għax kif nibdew ta' sabaki, speċjalment kif nibdew ta' sabaki. Ħamur xogħol il-bes komma, għamilna għallu zonil, jew nħasib miskunu u orok palma konna namlu għahna. I mean... Ftakar kien ikolli għaw, kollu vjola, għaw. Reċentament kelli persuna, li isma, li dal-push-ups kolla, għetlu tiflaħti tilaw il-ħabel, għetlu tla l-ħabel, għanna ħabel, għetlu tla l-ħabel. Għalli ma nitlax, ta' għetlu ma l-essek tittaħrab minn ximkien. Xa tagħmel? Se tagħmel. Għetlu jekk inti trid timxi, għetlu għax konfront, jekk inti bħadġoġ li da bejrba minn nies, il-mera, ma ħanerġaw imorru għal-mera u għal-meditazzjoni, jekk jenna fid-difetti tiegħi, per eżempju, dal-aħħar kellna komplikazzjonijiet bħala saħħa, jekk jiena jgħat hija xi ħaġa oħra ta' Sun Tzu. Show your enemy that you are weak when you're strong and you're strong when you're weak. Mek jiena
ħanaffaċċek attakk u ma niflax neħendilja. Mhux naħrab irrid, ma jekk ma nkunx naf naħrab. Jew minix laqqas kapaċi naħrab. Se nagħmel. U bekk jibdew ġejjin l-affarijiet marbutin, bet jibdew jgħidulek għax jiena ħsibt li tagħmlu hekk. Jew naħsibt li tagħmlu hekk. Jew għax fej konti mur nitrenja qabel nagħmlu hekk. Isma' sorry, ġejt għandi minnu l-instructor. L-lum differenti fretta. L-lum il-soċjetà jridu l-istudenti, sorry, waqftek, l-lum l-istudenti jridu jgħalmu lil min jgħallimhom. Jew kollox soft sar. Kollox soft. Qegħdin imbagħtu, mhux ħambagħtu, qegħdin imbagħtu. Jiena naraħħa u jiena l-lum, pereżempju, meta nibda nara ta' tamparna fred huma iktar nista' stoffa. Sfortunatament it-tfal tal-lum qegħdin jikbru f'soċjetà fejn kulħadd huwa rebbieħ, kulħadd huwa winner, nagħtu min jiġi l-aħħar, mhux ovvja. Jiena promoting losers, Jien taf x'nagħmilhom? It-tfal għamiltilhom sistema ovvjament biex inħajru iktar tfal. Għamilnilhom sistema bil-grading biċ-ċintorini fin-ninja m'hemmx ċintorini beċiż. Tiftakar m'hemmx. Ma tfal biex tfal għamilnilhom sistema ċintorini. Jekk ma jagħmilx, dak li ngħidlu jien noħodulu, Nestrina. Jiġifieri mhux għax ħadd ċintorin u anke biex is-sistema tal-grading li nagħmilhom mhux għax għadda żmien jew ilu so much. Le, u l-eżami mhux waħdu, mhux jien niggradwah. Insib posta minn A to Z, orjom li qudiem sħabek. Astra. Jekk inti kapaċitorini kollox qudiem sħabek u sħabek ituni thumbs up, inti se tieħdu. Imma għalik sodisfazzjon għax intu rejt il-sħabek il-kapaċitajiet tiegħek. U tu ma tagħmel sens għax nagħmlu telli għadha tmur ġol iskejjel, għax nagħmlu telli kulħadd jieħu medalja. No. Mela mbagħad qed noħolqu soċjetà. Losers. Laqqas wertit nistudja. Eżatt. Jiena fi żmienna second place is the first place among the losers. Ekki. Ara, jien ħaġa ngħidilhom fil-ħajja reali, meta inti għandek it-tfal nħobb nispjegalhom bil-bully u mhux bully. Il-kbar l-istess għax bullies. Bullies sebhom kollhom kien. Bullies kien jekk inti għandek road rage. Mhux bully li ieħor niżel għalik. Mhux hekk. Mela se tagħmel ħataqla? Mhux hekk. Kelli grupp ta' tfal dal-aħħar għalli ma xekk intih għalli jtini lura. Ma sorry. Ħatibqa' taqla? Jekk mittisseħħtih lura u mitset niżlu bla ħatamillu, ħajibqa' jtik kuljum. Mhux hekk. Ħajkisrek mentalment, ħajkisrek fiżikalment. Illum sirna rridu ħafna anke l-kbar il-ġenituri neħerbu r-responsabiltajiet. Qed nagħmlu ħafna drittijiet, imma responsabiltajiet xejn. In-ninja fi xejn waqt li inti għaddej inxetlek l-ewwel. It-teacher tiegħi jiena għadni nirrispetta. Il-ninja ħankun ċar ma daħħaltux jiena u Malta. All right? Hemm persuna ma nistax nsemmi jismu, imma daħluh 3 min-nies qabliha. Jien bdejt in-ninja fin-1984. Konna nitrenjaw, ħansemmi l-post, issa min jaf bieħu minn kien magħna dak iż-żmien jaf minn huma n-nies. Konna nitrenjaw kordin ġo l-fejn tat-tennis courts. Okay? Li ġara mbagħad wara wieħed talaq liħor spiċċaw miet iktar tard u liħor għadu ħajsallum. It-tnej li għadhom ħajjin sallum, meta narhom għadin irrispettom bħala teachers tiegħi. Alla vorja jien bnejt kollox mill-ġdid wara, ma ngħidx li daħħaltu jien, bil-awtorità u responsabilità. Rispett. Daku, fimt? U meta nintaqa' magħhom nuhu pjaċir u għet minnom nistiednu jiġi l-lum il-ġurnata kiber bizzeri ġvir miskin naqmarit. Ma ibqija, xie kollok? Rispett. Ma tidirx. Fin-ninjitsu għandek 5 rules. Miktubin minn Takamatsu Sensei.
li kien it-teacher ta' Hatsumi Sensei. Ir-rispett, l-onesta, integrita, jekk tarhom daw huma l-istess affarijiet li għandhom li kellhom il-kavallieri u li kull tip ta' warrior ieħor. Ekku. Jiġifieri Il-Warriors Code dik. Warriors Code. Jekk inti m'għandekx daw open-mindedness, jien ma nistax. Pereżempju waħda mill-li ddejjaqni llum il-ġranet li jien ngħidilha mine is bigger than yours. Għax il-martial art li nagħmel jien, jekk inti martial artist, il-Ġappuniżi għandhom il-frażi budoka, you are a warrior. Mela, b'differenza tgħaddi. Inkella jsaqsuni imma l-ġlied tan-ninja x'inhu? Jekk inti qed tagħmel ġuġġitsu, jien qed nagħmel ġuġġitsu. Taħlita ta' kollox. Ġuġġitsu huwa ġuġġitsu. Eżatt, ġuġġitsu. Issa, differenza bej ġuġġitsuka u jien, wieħed ġast jitrenja bidejħu b'saqaħ, jien niċċiti hawn uża l-armi. Liħor. Whatever it makes you safe and winner. Kontet ngħidlek differenza bejn samuraj u ninja. Samuraj, ix-xabla jrid jaqbad b'tali mod u maniera, bil-fors. Għax għandu ritwal, għandu ċertu kif tajda. ċertu maniera. Jien m'għandix, għalija x-xabla għalija hija għodda. Ekku. Min għalija naqbad ix-xabla billi nkissera biex nitla fuqha, ħanaħrab. Ma ġara xejn. Mhux ħatoqgħod iġġib rispettax din ix-xabla mill-lek dak Vleġġa l-istess. Jiena ħadd interess illum il-ġurnata studjajt il-ġis-sistemi. Tagħmel arċeri wkoll. Spiċċajt nagħmel judo, problema l-istess, il-judo kellek ħafna nies. Xi arċeri wkoll ta'. Imma l-judo totalment differenti. Ejja lek judo. Ħafna nies jiġu għax jaraw sabiħ, meta jiġu biex jaraw li biex tispara vleġġa waħda tagħmel 10 minuti jew kwarta. U breathing technique dika qatma milta jien. Jiena żjatek arċeri ġifieri nagħmel bit-thumb release ġifieri għandi ġifieri bows għandi l-kexik pereżempju. Għandi wieħed l-ammor taraħ jogħġbok. Bows bih. Intik naqa parir, ħalli biex rilekx bħali. Right? Dak kelli accident. String? Le. Le, xħat kisser kontet namel lesson. Delamination. Xħat kisser li l-ero, tifaxħi li fil-quiver u kontet nallem bil-compound bow. Xintajta full dross, neppjat, taħlet minnaħa u ħarġet minnu. Il-karbonu. Right, mbatt b'esperienza tal-limt li fuq compound bow ma tużax karbon. Aluminium bis. Jista' mux jgħidu l-ek dizar Sam l-morru għetlek għandi ħafna toys narik. Okay? Kemm inħobbhom l-armi fred. Nu għaxa fuqhom. Ninja dak li, issa l-lum il-ġurnata għandek selezzjoni jisbaħ. Użgu. Għax l-lum l-armi ħarġu iktar. Nirringrazzja l-bambin li tani xogħol li ġi amalgamat. Kollox ma kollox. Kollox ma kollox. Looking forward il-ħolma tiegħi li nsib il-xaħat li dak li bdejt ikompli hu, I mean. Bħala studenti għandek studenti li ngħidilhom jiena li huma promising. Bħalma konna din nispjegaw l-ewwel, bħalma qed li inti l-ewwel. Il-problema li ma tantx hawn fredu. Min jaqbad aspett tan-ninja, min jaqbad aspett tan-ninja, meta taqqadhom għandek. Imma għandek min ifittex il-ġlid biss. Għandek min ifittex il-twemmin eżoriku tan-ninja. Għandek min ifittex per eżempju l-kenjitsu biss. Għandek min ifittex il-kyudo, il-kyujitsu, fil-ninjitsu mux kyudo, kyujitsu. U nitrenjaw kollha flimkien. I mean, per eżempju, hemm ħafna aspetti li konna nagħmlu tiftakar inti training barra. Mala. In-nies li għandi bħalissa ma jfittxuhx. Ma jfittxu, jien niftakar upsailing. Konna nagħmlu upsailing, survival training. Jien darba konna qegħdin Manuel Island. Jiena għatlek jien nibżam il-ġrieden. Jien dik l-unika difett li għandi, jien fred, ma nistax neleba. Ma nafx, provajt minn kollox, ma nistax neleba. Min Jordan biss nibżal, bqija ma nibża minn xej. Ismani, jien Jordan ma jrid jaqni għax għandi xofa kbira. Na, jien niftakrek ġifieri.
Għaxin niftakar għandna ħafna komuni, jiena minn titnejn nħobbu l-Manowar, hemm ħafna affarijiet komuni, insomma, waħda minnhom ġrieden. Niżel abseiling, Manuel Island, ma nafx jekk tiftakarx. U ġejt rasi l-isfel, kellhom jinżlu għalija. Għax għaddili Jordan minn Jordan, daqshekk, ġifieri, taf is-sur kif ikun mikul. Għaddili Jordan hekk, jienu nieżel u nsibu qudiem wiċċi u kellhom jinżlu għalija, ma stajx ninżel, rasi l-isfel. Per eżempju, dik kienet xi ħaġa li in-ninġitsu huwa xi ħaġa kompluta li inti qed titgħallem kollox. Per eżempju, għandek ħafna fatturi, jinnaf, per eżempju, kif neħi l-biżat. Fil-fatt għandi bżon ċertu training erġajt għax għaddejt minn ċertu affarijiet, minn ċertu esperienzi, u nerġa' mmurna aktar spirituali, iktar mill-li dana. Tipprattika meditazzjoni, Fred? Għamilt ħabta għaddejtna ħajja raffa, u rrit nerġa' murna aktar nerġa' nidħol naqgħid. Disipli l nifsek. Eżatt, għax meta inti tkun għaddej minn ħajja raffa biex tkompli tiġġielet il-korrent mingħajr ma trid tibda tiddajverti mill-affarijiet. Spiċċajt anke ma kienx ikolli ħina training jew messeġġ kien jgħaddi ħsieb il-lesin ħadd ieħor affarijiet hekk. Aħna hemm dawk li jgħidulhom pereżempju inti biex tilħaq ċertu grad. Għandek dak li jgħidulu saki test, spiritual test. Meta jgħidu spiritual test, inti spirituali fik innifsek, tkun taf bħal medna ngħidu nirrepetuha l-istess ħaġa. Jien ma nistax inkun ejlu li trid ġelliet, warrior, whatever. Jekk jien ma nafx id-difetti tiegħi. Pereżempju inti biex tilħaq il-fif dan, tittaddi minn 5 testijiet. Wieħed abbinat mal-art, liħor mal-ilma, liħor mal-nar, liħor mal-riħ, u liħor globali. Huma kollha filosofija, ġifieri ħanajdu ħansejħolha okkult. Għax inti qed titkellem fuq l-elementi hemmhekk, ġifieri dan huma kollox inti għandek. Però noqogħdu attenti għax qed ngħidlek akkużawna ħafna affarijiet. Naf. Issa l-elementi qegħdin anke jekk tħares lehom anke fil-Bibja. Mhux kollu mill-elementi kollha. Pereżempju ir-ritwal ta' kif kienu jsiru l-mamudijiet qabel. Jatsek taħt. Jatsek mela. Għax inti ħadd taċċetta li waħda New Birth, right? Pereżempju l-ewwel waħda Earth. L-lum, per eżempju, kieku jkolli namela l-lum kolli problema kbira, ħabba incident li kelli, spiċajt impati kastrofobja. Dik li tindifend. Jitfnuk taħt 3 piedi trap. Alright? Kellek water. Water jew tinżel taħt l-ilma, jew kella taħt waterfall. Fire, għandek jew timxi fuq il-nar, pero dik il-ninja kienu jħadmu moħħom jafu li jista' jkollok cheat fija. Għarram bat kellek strument li jintuża fi meditazzjoni, jgħidulu vajara, jirrappreżenta l-univers, ikun tal-bronz. Il-vajra. Tal-Indjani, tal-Hindu. Trid taqbdu bidek. The most powerful weapon. Trid taqbdu bidek fuq il-nar. Għandi pendent taħħadi. Right, sanori kandi l-oriġinali. Għandek, dik hija l-verżjoni hinduista ta' Thor's Hammer dik. Ismani, jekk taqbad ir-reliġjonijiet kollha u tasarhom kollha l-istess Fred kollha. But wieħed nieżel jiġifieri. It's just storytelling daqshekk. Dik li. Ma nidħlux. Le mhux hekk. All right, again, palmetlek għandi twemmin tiegħi, għamil żmien kont sgarrajt u rġajt tħalt u ma jiddispieċinix, u naħdem għad għatwem minn li għandi ġviri. Fil-fat, reġentament kontiet il-Polonia u konna din nitrenja u nsertajt xaħat li jgħat jisu għallaj nebbaħ kif tejda Alla jnebbaħ, ma nafx għasmajt il-frazi, jisu jilaqqa u bħal jisu tkun parti mid-distin tijak. Niftakaru meħa kont nisma bijom daw. U spiċċajna dan bil-Malti kont jgħat fuq xol in Polonia u xatra li relittatus.
Għalli tista' tgħidli kif fuq naħandek ħaġa fuq naħandek oħra fuq. Għetlu xina. Dik Igdrażil? Għetlu jiena qiegħed ma' daw. Daw jirrikonoxxu l-di. Di għandha x'taqsam ma' da, għetlu dan jirrikonoxxu l-da. Għalli għaxie nara. Għetlu ma' tajjeb, għetlu x'fl-axħar għandi xaħat ma' minni treni. Għalli ma taħlix minnu, tajt. Mux għalli kjedina, għetlu għanna natura kolla. U spiċċajna minn 2, grupp ta' xi 5-6. U neħħew li dwej għas kont l-unika Malti, ġo xeba Pollakki u nis laqas bis nafhom minn Adami ġifieri. U bdejna nitkellmu, u bat tibda tirrealizza kemm wan l-umanità hija sabiħa. U tu, it-training huwa parti mill-umanità. U huwa way of life. I mean, għatnejlek, inti tafni blaħ. Jien nafek. Blaħ li kont. Inti kont intilef letteralment, inti kont. Jien niftakar, l-lum nistaw najdu għax għaddew ħafna snin. Niftakar darba kon qegħdin Manuel Island u konna namlu dak it-tip ta' training. Żewġ timijiet. Min ifittex il-liħor, meta nintaqgħu bil-sparring. Eżatt, semi-contact. U darba minnhom inti tiela ma' ħajt. Ieħor niftakar x'ismu wkoll tela warajk, inti kif wasalt fuq is-saqaf tal-kamra, taqbad ġebla hekk dort, pah! U fajtilu fuq rat, u bata għamiltinna waħdek inti niftakar. Sorry lift, għax tant tidħol fiha. Kien żmien ieħor, I mean, tidħol fiha. Meta bdejt titla barra u maturajt iktar, sibt ċertu nuqqasiet li kelli u żitt iktar ġen. Għax mbagħad bdejt nara li ċertu ġen li ma kontx nagħmel jien kienu jagħmluh barra u ġibtu miegħi hawn. Żgur, x'mhux hekk. Per eżempju, għamil żmien li kont nitla niġġieled barra biex nisponsorja training li kont nagħmel barra. U darba minnhom incidentalment mingħajr ma kont naf, kont qed niġġieled ma' xi ħadd ieħor li kien fil-Buġinkan ukoll. U wara li għaddit il-ġlieda, dispiċċat naqgħa gravi, ġifieri minn hekk tara li dej spiċċa baw miftuħ u spiċċat gravi. U spiċċajna wara, kuħabba askantat kif spiċċajna nxorbu l-birra fl-imkien. U da bdejt li l-affarijiet tiegħu, bdejt ngħid l-affarijiet tiegħu, ftakar kien Franċiż fih xi doppju aktar minni. Għalli tista' tgħidli ħaġa, għalli soltu għalli kif jarawni kbir. Għetlu jien dejjem ġejt mallem minn ċertu persuni. Iktar ma tkun miġnun waqt ġlieda. Iktar għandek ċans aktar ċans għandek is-salva. Għetlu jien ġejt mallem. Fi fatt jiddispjaċini li fl-Lulju li għadda minn għallemi li miet. ċertu Norman Smithers. Right? Norman Smithers kien it-teacher tiegħi sa Lulju li għadda, mit fl-Lulju. Jiddispjaċini ħafna. Għax kważi kien jisu missieri. Naħseb għaddejt iktar ħin ma' Norman milli ma' missieri. Dak niftakar kien ex-French for Religion. U ħaġa li għallimni għallik titkun soldat tajjeb, għallik titkun miġnu. Għalli once li taħseb għalli ħatmut. U meta għad fi ġlieda, meta għaddej f'kustjoni, meta għaddej f'problemi tal-ħajja, ovvjament problemi tal-ħajja ma jistax. Ma jekk inti ħatuqgħod taħseb. You have to act. Iktar, it's easier said than that. Imma aħjar jekk jien għandi problema, imxi. Again, nġitsu fiex jidħol. Jien jekk isaqsuni, bħalma saqsejt ninti, għalija it's a way of life, jekk xatiri titħajjar, mela le bil-qalb kollha. Però ma jridx jieħdu with a pinch of salt bħalma jgħidu l-Ingliżi. Għax inutli tiġi u tipprova, ma trix tħares lej il-lezzjoni, push-ups, u sit-ups, u throws, kulħadd kapaċi jagħmel throw. Eżatt. Jekk norik ta' tidaqqa ta' ponku ħadd kapaċi jagħmelha, imma
kemm kulħadd kapaċi kien jagħmel it-taj sabaki, għala m'għadniex in-numri. X'kif jaraw id-Benġil? Kemm kien hawn nies li kienu lesti li jagħmlu ngħid il-verità, kemm taħseb li taf nies li lesti jagħmlu training li kont tagħmel int? No, Fred, ma naħsibx jien l-affarijiet li we endured ħafna affarijiet li ma nimmaġinax kieku pereżempju t-tifla tiegħi pereżempju tagħmilhom. Jien għandi l-onor ngħid li ħafna mill-istudenti, ammont sostanzjali tal-istudenti, illum il-ġurnata din f'postijiet relatati b'xogħol ħalli ma niċċarax fejn, b'xogħol relatat mat-tagħlim mat-tagħlim li qegħdin high ranking f'pożizzjoni tajba, alright, forsi ma jkelmunix illum, alright, ma mhix problema, ma jien happy li b'dak il-ftit li ħadu minn għandi, ma ngħidx ħadu ħafna, ftit. Servihom qed nieħu pjaċir bli qed inti għajmin meta xagħti li klim li tgħid li inti dak huwa sodisfazzjon ta' teacher. Mela ekku. Fil-fatt jien ngħidulhom anke tfal ngħidulhom id-differenza bejn coach u teacher fil-martial arts jien titlu ta' sensei. Ma sensei, jew xorta Għetlek sensei ħadsu. Ma xek, alright, ma still. Ma jien nemmen li l-instructor fil-martial arts, differenza minn coach, li wieħed barra li għalmek l-istrateġi u t-teknika, li ieħor iħobbok daqs li kieku kien missierek. I mean, tindaħallhom f'ħajthom le, ma tihom parir. Għala, xekk inti da taf li fħajtu ħajkun għandu ċertu affarijiet li ħajtelfuh, mela ħajtelfuh fi training. Jekk ħajtelfuh fi training, ħajtelfuh fil-way of life tiegħu xi training huwa l-way of life. Jekk inti l-lum ħanejdu hekk xi ħadd irid imur pulizija, xi ħadd imur soldat. Jekk mhux se jkun ta' stoffa, jekk mhux se jkollu build-up li bil-martial arts ma jġibux, id-differenza bejn ninjitsu u l-martial arts komuni hija ħaġa. Martial arts komuni, inti qed titrenja still qed titrenja in your comfort zone. Alright? Għala, jekk ħadd isem f'kompetizzjoni, jekk ħadd weġġa għandek ir-referi, għandek it-tabib, għandek għad kellna tabib? Għad kellna referi? Xaban jama fuq dari għalajta. Għax niftakar kien kont immur id-dar għand ommi, dak iż-żmien kelli kemm. Jien bil-Malti nibda nħokkra, meta ġili nibda nara promotions u hekk. Ngħid, imma ħanej ma ngħix, għax kulħadd irid ikun tactical cool komando. But ngħid, mbagħad jiġu jitrenjaw jagħmlu jumej magħna. U għax namillom ekku hekk. Ma nużawx njama tal-fom, njama. Darba minnhom kelli grupp ta' tfal tiftakru dak it-training li noqogħdu minn dudin u niġru fuq zaqxu xi. Le, li ma tagħmilulux it-tifel tiegħi dak qedlu isma' kif tridu jikber. Kif tridu. Inkella konna qed nagħmlu tajsa baki li strikes fuq ilna. Għalli jekk ħad benġlu t-tifel, għetlu, isma, at the end of the day. In real life xħaj għamel da. Minnu l-instructor, jien jew int, għetlu. Jekk da, għara, ma nafx għadċi follow jajt il-Tyson, il-boxer. Kont fissat fuq. Ok? Mela, taf il-famuża frazi li għal Tyson. Tyson għal frazi li tinżil li għasel. Kulħadd irid ikun boxer, sakemm jaqla daqqa ġon jieħu. Eżatt. Ekku. All right? Ekku. Kulħadd, aħna jien naħdem fil-qasam tal-close protection u hekk. Kulħadd irid ikun bodyguard, sakemm jidru sexy bil-wire ma wara widnejh. Min għalihom li jkollok l-arma. Jien 99% mix-xogħol li għamilt bħala bodyguard, jekk ġarrejt l-arma 1% ġarrejta ħafna. U f'pajjiżi taf x'qed ngħidu, Afrika u postijiet oħra. Ġifieri din l-idea li n-nies iridu jidru cool. Jien anke dilettant tal-armi bħalek, ġieli mur fuq ir-range taħseb tgħid fejn il-Madonna qiegħed l-Afganistan combat kollox. Isma' ħoj. Tispara fuq karta ġejt. Nafax meta mmur shooting range ġilli nitħaq. Jekk inti dilettant, iwa, mela li għandu naqbel u
Nixtieq li niġu motija grant anka permessi li nagħmlu ċertu tip ta' training għalax you never know. I mean, illum qed ngħixu f'dinja li illum qegħdin fil-paċi qegħdin fil-gwerra. Bħal medna l-ewwel. Aħjar nkunu rather be a warrior in a garden. Eżatt, jiena prepare. Mhux qed nistħanajt jiġifieri hemm min jitħabbija. Kan is-samana tara. Jiena prepare, jiġifieri jiena tibta bniedem li ma ngħidx isma' jekk għandi bżonn fire extinguisher, għandi ilma, għandi ħanejdlek din nipprepara, Kelli il-COVID tatna daqqa ta' ħarta bħala komunità ta' training u hekk. Jien kont preparata li. Qabel il-COVID jien minn dejjem itfadna li social teaching jinnaf pereżempju. First aids jekk ta' għommom jew missierhom ma nafx għandhom jagħmlu ma jagħmlu. Mela. Jien naf lil kbar jekk nqabdu x'imkien kif pereżempju iġibu l-ilma, kif isaffu l-ilma, kif mela dawla kif tqabbad in-nar. Kif tqabbad in-nar. Murajt it-tfal tal-lum Fred. U jgħidulhom qabdulek in-nar. Qas jafu jqabdu fak in-nar. In-nar. Asjaf jaqbad sikkina bidu. Asjaf jaqbad sikkina bidu. Għamilt ħabta kont nagħmel is-summer. Is-sikkina kont irrott is-salib. Spiċċajt xtrajt skiken apposta biex nallimhom ħalli jkunu safe nkun xillum għandna oħra, ġifieri kulħadd irridu nagħmlu political correctness. Ma erdet id-dinja. Qed neqirdu s-soċjetà bil-mod. Ridniha. Again, minnet jarana ħobni u jbodni, business. Jena għak nitkellem ġifiri, parti mit-training ta' tfal hija survival. Ninja, ħafna survival. Ekku, avoiding survival. Noħdu sab biex nallimhom ħadhom anka iħawlu. Għajmin għadna ma' organizzazzjoni karitattiva, morna ħawilna l-pjanti biex għunu jafu kif ħawlu, jafu xie pjanti huma, ħattom per eżempju biex jikollhom aċċess għall-istorja u kif evoluzzjonaw l-armers u hekk, ħattom l-armerija, l-palazz, il-belt, naħduhom daw l-affarijiet. Reċentament ħadnihom anke ntaqgħu ma' scouts ħalli jaraw id-differenza bejnhom u bej scouts. X'inrid ngħid? Again, jekk inti m'intix preparat, kont qed ngħidlek tal-COVID, kelli parents li wafqu tfal milli jġibu għandi, għax kont qed norjhom inti bħala prepper taf bil-prep bucket. Okay, kont qed nallimhom fuqhom li jrid ikollok dal-prep bucket, kull barmil, jrid ikollok dal-affarijiet, ġaffiħ kollox. Bdejt nallimhom bag-out bag speċi. U bdejt nallimhom kif jużaw, kif jagħmlu l-ilma, u ħadthom ġo area qrib ta' fejn it-trenja. U bdejt nallimhom kif iqabdu da. Għalti this is not safe, għalt li my son came dirty. Għaddi bis-serjetà. X'ħaj għamlu f'sitwazzjoni? Bdew jajruni li I am a conspiracy theorist. Mhux. Taf meta da? Dak kien f'Novembru ta' 2019. X'ġara wara ftit. Żgur. Faqt il-COVID. Nar frar Marzu 4 xhur wara. 4 xhur wara faqt il-COVID. 17 ta' Marzu. Ġin kont ngħidilhom isma' għaw Malta timmaġinawx li għandna nkunu preppers għax ġejja doomsday, għax ġejja l-aħħar tad-dinja, għaw ġast ftakru li jekk ikollok letna jisbloffa, aħna ħanispiċċaw mingħajr ikel. Il-grid tal-dawl. Il-grid tad-dawl, l-ikel. Malta għamilna jumejn bġiċtiħ wienet ħalli ma nsemmi xi huwa biex kaffi vojta ta' panik, kulħadd jixtri toilet paper. Ġennuk. Għax in-nies mhumiex preparati, u n-nies ma jafux. Għas jafu x-xikel iridu jistorjaw for long term survival. Aħna pereżempju ħriġnihom it-tfal darba minnhom. Konna jiena u l-assistenta tiegħi Charmaine l-intajt ma' ħalewwa. Alright. U ħadda magħna, ħadna naqat magħna ilma u melħ. U bdejna nagħmluhom kif jagħmlu l-ħobs dak il-ħin. Kull m'għandhom bżonn biċċa ħadida, isaħnu l-ħadida, tħallat il-tqiq mal-ilma bil-melħ. U taġnu. Ta' maqsopeta. U għamminnilhom ftit ċatni.
Taf kemm ħadu pjaċir. Użu li ħadu. Spiċċajna ma rridux jifru. Faċi darba. Mela daw it-tfal, jekk ma nagħlmuhom b'xekk. Jien ma nistax nifhem ta' kultant illi llum il-ġurnata kollox u hija mhux iċ-ċempel tal-RMF mhux iċ-ċempel qasja fuq fucking punch. ċempel bolt. Mela. Illum hekk ġejna. Jiena ara darba minnhom kelli għamilna survival weekend, ninja survival weekend. U kelli grupp minn post ta' edukazzjoni għolja, għalli ma nsemmux fejn. Jekk ngħidlek li daw spiċċaw irvinaw lill-kitla. Għax biex għamlu kafe, tefaw il-kafe. Ġewwa. Ġew kitla, il-ħalib, ġew kitla. Oh, Madonna. Tadda, teħx kom ferħabbija dil-kitla, Ikella borda ħattom ġo postijiet dan. Unbelievable, da. Kien hemm wieħed għalli ħattom ġo post partikolari fejn jikbru żrinċijiet u bad żrinċijiet. U żrinċ orrajt, veru, xaġa endemika, ma xaġa trid tuża biex tallimhom. U qed ħanuża wieħed biex ma nagħmlux straġi, għax b'sard biex ġejja. U da inti toqtlu u taqtalu saqajh, inti saqajh ħatuża. Il-body huwa ħażin, huwa valenu. Huwa toxic. Madonna men. Wieħed waqa' stabat dak il-ħin mal-art. Li għalli se tagħmel mhux tallihom. Għalli x'tagħmel? Qedlu inti taħseb li aħna bil-grills taqtalu saqajh u titfaħħom ġoħal. Qedlu l-ewwel nies tittara l-pajjiż fejn qed tittara l-fawna u l-annimali qedlu tawwek differenti, qedlu jekk immorru Franza ħassib saqaj daqshekk. Mhux hekk todds. Qedlu inkella badna l-ħniex. U ħniex jekk tagħmillu ħniex ikun abjad, mbagħad għandu dot, jekk tagħmillu l-insella ġod dot. Ma tix tagħmilha bil-maqqa, inkella jiġi valenu. Għalli se tagħmel, tlu mhux tiklu, tlu dak is-saħnu, tlu jiġi kannella, tlu ma jridx jiġi swed kannell. Tomata gambi. Għalli, x'tagħmel? Li l-istess inti li fl-insens jeħtieġ kemm sabat mal-art. F'każ ta' survival x'daw x'jagħmlu daw in-nies? Jien ma nistax nifhem. Nixtieq xi darba ta' naf li issa żmien politiku għandna l-blu u l-ħomor, jekk jisimgħu nitnej joqtluni, nixtieq xi darba ikun hawn kasa u Malta. Xejn. Fejn ikollna mqar 15 bla ilma, bla dawl. Niklu l-xurxin. Għalfej għandna nkunu preparati li nkunu nafu ċertu training. Ma importantissima, the first 36 hours. Illum il-ġurnata ma rridx inkunu nistema razzist, I'm far from it, għandi ħbib tiegħi minn kullum kien. Anzi, l-ikbar ħabib tiegħi fih daqsi darbtej. Erroj. Nafda ħajti fidejh. X'ħajġri meta ma jkunx hawn ikel għal kulħadd u ilma potabbli ġol x'ħajġri? Mediċini, x'ħajġri? Kif se nipproteġu lilna, kif se nipproteġu l-familji tagħna? M'hemmx għalfejn nisparaw fuq xulxin għax kien hemm xi ħadd mill-ewwel meta tkellimtek darba minnu qed jgħidlek għaliex indelettant tal-ar. X'għandu x'jaqsam? Qedlu jien naħdem is-South Africa, naf kif inġib ruħi għax tallimt hemmhekk. Aħna ġieli nkunu għadin għaddejjem bix-xogħol. U nisimgħu t-tiri ġej lejna, ma nisparawx tiri. L-ewwel nisik jien ma rridx neskala is-sitwazzjoni. Imma jekk għandi bżonn nipproteġi ruħi. Why not? When shit hits the fan, I mean, rasi mistrieħa li għandi. In-ninja 3/4 tal-familji tagħhom ma jkunux imbuna l-battalja, meta provaw jesterminizzawhom. Mhux hekk. Kemm sabu għadma jibsa? Mhux hekk għax ikunu trenjati. Trenjati jafu x'għandhom jagħmlu, sinjal fuq ampina 2. Eżatt. Meta marru ma sabu xejn, għax kienu ġa. Max differenza li jkollok in-knowledge ħalli ma nużax ma jkolli in-knowledge. Da bħal jien imbagħad b'ċertu allerġija. Aħjar ikolli l-EpiPen dejjem. U ma tużaħx u tiskadi. Sekku. Da u nibqa' sejran il-mulej. Sekku. L-istess ħaġa bħal m'għandek fire extinguisher fil-karozza, jien fire extinguisher pajarin jien sa ħabel għandi, 30 metru ħabel għandi. L-istess, ġifieri qed nikkonfermaw, qed nieħu pjaċir bli qed. Ma noqgħodx mingħajrhom fred dawk l-affarijiet, jien għandi bħal pouch fuq wara fil-luggage boot. Jiena meta noħroġ bil-motur, għandi pouch. Jien inġorri d-DC pereżempju kull fejn immur. Id-DC kitta u everyday carry.
U bijom inkun ġifieri għandi pouch u nkun l-istess. Mela, importantissima, anke torch, whatever, kollox inġor. Kollox. U ovvjament naddatta għal kwalunkwa situazzjoni. Ara, jien nagħmel ukoll kors ta' security għal jkun iġibhom għal-liċenzja ta' securities. Dejjem nirrakkonta l-istess. Aħjar, u di tal-limta fl-armi, nibqa' nirrispetta lil min għallimjonna fl-armi, għalhekk fl-armi għalmu always be prepared. Dejjem, għadu trunka. Aħjar xi ħaġa żejda Mela. milli xi ħaġa nieqsa. Jien jaqbdu miegħi, jien jitnejku bija anke mmur l-office pereżempju. Ma jiena mill-żmien kont naħdem ix-xatt. U kienu bħal-mettejt inti jitnejku bija. Jitnejku bija. Għanu użar l-istess lingwaġġ. Umbat nibdew, Fred għandek naqa stick, Fred għandek naqa pliers, Fred għandek naqa wire, Fred għandek. Jien tafx ngħidilhom li l-saqsini xekk għandix, għax tafu li għandi, jien hekk nagħmel. Jien dejjem ngħidilhom jien bil-basketta Mary Poppins. Daħħal idek Eżatt. Inspector Gadget ngħidilhom jien. Right. U bqajt bija ġifieri minn fejn ġibta, mit-training. Training, jiena training li ħadd miegħek Fred. Illum għandi 48 sena. Għadni nuża ħafna mill-affarijiet li tallimt minn miegħek jien. Mingħajr ma naf, anko jiena l-mara tiegħi nitqu. Nidħlu ġo restorant. Tkun ħadpoġġili faċċata tal-bieb. Batta mill-waħdek għax intala ejwa nagħmilha. X'in inkun nara minnu dieħel. Jiena għadni rrit nara minnu diħel fejn ikċina minn fejn ħireċ il-waiter. Eżatt. Kemm il-waiter diħel kemm il-waiter ħireċ u l-istess waiter. Eżatt. Minn poġġa hemm x'inhu jagħmel. It's not paranoja mhix paranoja. Jiena kan sifer fuq ajruplan, rrid nippikja sit it-talissi. Anke jien. U fl-erja fejn rrid jien. Anke jien. Jekk ħansifer. Il-mara tgħidli int paranojku, ma jekk ħansifer irrid naqbad nara il-risks li jem fej sptar l-eqreb meta nqalaw li l-affarijiet. Kollox huwa importanti, mela. Kelli incident South Africa, spiċċaj ġo sptar. Kont naf fejjat, kont naf se jiġri, kont naf kollox. Tagħmel is-senarju kollu ġo moħħok ħalli inti tkun preparat. Mentri inti jekk inqbad nagħmlu mod karozza. Jekk inti il-karozza ma tatix kasa, jew tipparkja bla doċċ. Sempliċement, awareness, qed insemmu l-awareness. Il-karozza ħafna nies jipparkjaw wiċċhom lejn il-ħajt. Dik l-ar ħaġa, ma m'għandekx no way of escape. Tiġi karozza warajk, daqshekk. Jien jekk ikun hemm daw it-tabelli, please park facing the wall, ma nipparkjax anke. Għalija jisu hemm karozza oħra. Anke l-istess. I mean, bil-motur l-istess. Bil-motur Marret, jek għannuħu panċer, mux bħal karozza għandi stepni, mela bot għandi l-bot tal-fom. Issa, irvanajt tajer, xnitnella ħimma, dejk, wasal pura d-dar. Ġol wallet għandi flus bizzejet li jek għandi bżon bat, tlaqt il-karozza, bat taksi. Għandak il-flus. Issa, mobile ma nafdax fuq il-mobile, il-mobile. Battery, hej. Fil-li għandek battery, fil-li ma għandekx. Da, per eżempju, da Adventure Watch għaw, suppost. Jien tajx kemm Malti qabbizili l-lum ilu jtebteb u ħanar miħlem għandi ħan il-bes li. Tajx kemm maqdru dajn, daw 1,000 euro għarloċ u ma jiswix, skużi. Il-batri tiegħu rrid niċċarġaħħa kuljum. Hija f'każ emerġenza dajn x'għan nagħmel. Eżatt, jien tafsib tajjeb għandi arloċ. Kont għal darba green kif taqbad tajda pro green bil-solar jaqgħu. Le, bid-dawl u it's a military watch ġifieri. Military watch. Ma tiħbat riqat xejn jinsa. Kollox bis-solar. Mhux il-Garmin il-Tactical. Analog bully. U misa tara l-loċ l-antik, il-militari l-antik, ma analog. Li għandu jitċarġa bil-xemx. Anelite ġifieri. Anelite. U meċi biħ, għax l-oħrajn. Għax daw ma affarijiet importanti. Kollox trekkijat per eżempju, jina daw l-airtags. Jien kollox trekkijat, ġiex motori trekkijat, il-karozza trekkijata, id-disi pouches trekkijat, il-basket ta' xol trekkijat. Kollox, ħallina kun naf. Illum, jien anke l-mara u t-tifla trekkijati, Aħna kollha trekkijati, nkunu nafu illum it-teknoloġija noqgħod attent fuq għajn. Illum mi tajba jaħażin. Eżatt, ukoll. Però, again,
Ma ġeli salvatni fretta. Il-kit tiegħi, il-kit speċifiku, kollok bit-trackers. Importanti. L-għanis, jekk ma jinnaf minn ħobni u bodni. Muxek. Issa jen il-lum kontet naħdem, jien per eżempju, jek tħares fuq social media, minn tissessi pitratti tiegħi fej konċol barra. Muxek. Laqas fint. Ben jinnaf, jien jekk qed naħdem miegħek, qed inweġġal dak. Ma jinnaf dak minn bat warajja. Muxek. Rajt ġviri. U anke ma tixtik xafajnek fej qiegħed ukoll. Jew jien ninġaf kollox jew minix. Eżatt. Issa, għaw ħafna nies jaħsbuha differenti. Lek għax irrid nagħmel riklam. Da x-xogħol tagħna ma tagħmilx riklami. I mean, ninja meta kien jiġi reklutat ma kienx jagħmel riklami. Anzi, kien jiġi reklutat għax ikun tajjeb biżejjed. Li kważi qas ikunu jafu minnu. Ekku. Kull ma kienu jagħmlu ninja biex ikunu recruited min irid jirrekrutom. Kien iqabbat li l-xaħat. Iqabbat li l-xaħat ieħor u jħalli sinjal ma ximkien. Ejja. Right? Ejja. Għax jena dili jettajt inti qrajta fil-ktieb ta' Stephen Turnbull. Jek tittaqra setta kodba novella tajba li fija ħafna dettalji fuq kif kienu jaħdmu n-ninja hija The Nightingale Floor. All right. Nightingale Floor. Nightingale Floor, biex kun taf x'inhuma il-samuraj kienu għax jafu li n-ninja kienu stelti, kienu jibnu l-art tal-palazzi u tat-torrijiet li it-squeeze meta n-ninja jidħlu. Jekk inti timxi fuq it-squeeze. Ma ninja xamlu. Ninja kellhom dak li jgħidulu Yoko Haruki, kont nalimulkom takar timxi b'saqaj u kienu jimxu bit-tabi tad-drab. X'għandek l-indoor u l-outdoor. L-outdoor, kienu jimxu bl-indoor. Jien tiegħi indoor. Mbagħad tiegħi indoor. Timxi? Le, tiegħi outdoor. Outdoor, jekk it-twil outdoor. Jimxu mal-ġemp b'dak il-metodu. U jitraviljaw il-weight immexxuh, għalhom ma kienx tagħmel squeezing. Mbagħad kien jinżlu minn xi suffett, tinsiex qed nitkellmu fuq bambu. Dan. Illum il-ġurnata dak ix-xogħol qed jagħmlu id-drones, għax id-drone hover, stealth. Qas tismagħhom illum. Rajt illum teknoloġija li hawn. Speċjalment għandek drones literalment jitla minn fuq idejk. Impressive. Jien għadni kemm xtrajt drone jien kollox minn fuq idejja vera Mirko. Aħna daqshekk karaħ fih. Daqshekk aħna għandna l-xejdulhom bħalissa. Sejġ ismu tiegħi Neo. Mhux hopper, jisu grasshopper. Right. Kollox inwadbuh. U l-operator jgħidilna kamra b'kamra qabel ma nidħlu ġo kamra aħna. Incredibly. U llum bil-infrared, bil-thermal imaging, kollox, ħila lissa. Incredibly. Ħaġa oħra tan-ninja li ġiet illum hija l-invisible clock. Ekku l-invisible clock. Ninja kien ikollhom taf li dik ġiet teżisti llum? Mela. Qed jużawha kontra thermal imaging. Right? Tfaħħa fuqek. Milux konġo fiera internazzjonali. Kredibli ta' Tejx kem tħaqt, jien kont jgħat fuq xogħol. U ġidan u beda jorini, għatlu, għalli biex għat titħaq, għatlu xej. Għalli trid tara lilek u b'kamera speċjali ġifieri bit-thermal imaging u dan. U x'kien tfajta fuqi. Tisparixxi, ġifieri tisparixxi literalment. Ta' sħana l-heat signature kollox. Ma tidirx. La heartbeat xejn. U qedlu ħani li kalet, qedlu għax jien nitrenik ekku. Qedlu din ninja kienu kellhom ġa idea tagħha qabel qedlu biex jistaħbaw u dan. Għalli qedlu few study history u semmejtlu l-John Turnbull. John Turnbull huwa fl-opinjoni tiegħi wieħed mill-aqwa historians li għandu mandu sites.
parzjali le, mandu s-sajt, ġviri dak li ju tan-ninja, u dak li ju tas-samuraj. U l-kodba tiegħu huma tajbin ħafna bħala historian Ġappuniż. Għalija min irid jistudja history Ġappuniża fuq samuraj u ninja li għandu jistudja. Najlek interessanti daw jien għalija jien daw jaffaxxinawni, kienet xi ħaġa li minn dejjem kienet kif tajt kienet xi ħaġa li taffaxxinani għax inti jekk tinkorpora dak it-talim kollu fil-ħajja tiegħek ta' kuljum. Jien naħseb li tagħmlek bniedem ma nix ngħid invincibbli ma bniedem preparat. Anke l-Malti jgħidlek bniedem preparat nofsu armat. I mean waħda misconception oħra li n-nies jaħsbu xkun trenjat ħatoqgħod tfittex il-ġlied. Jien niggarantilek li jekk forsi f'ħajti kollha għandi 55 sena iġġieled 5 darbit. Apparti meta kont nitla nikkompeti. Le, ma apparti da. Għana ngħidu real life scenarios. Scenarios. 5 darbit. Right? Fuq ix-xogħol mija kelli fejn stajt tlift ħajti mela ma kellix. Ma għawadni. Ma nabtix tal-hero. Nafx ġifieri tweġġa' ħaddieħor, nafx ġifieri jweġġaw lili, kelma nieqsa ħjer minn kelma żejda. Dejjem ma tipprovax teskala s-sitwazzjoni. Ma għandek oħra, jekk inti trid tkun ninja inviżibbli, mhux toqgħod tqażżes, skużi, ħanuża espressjoni qawwija tqażżes l-alla kollhom kien. Eżatt. Għax inti black belt. Le, żgur. ċintorin id-dariku. Mhux hekk. Qed tifhimni ġifieri. Mhux hekk dak kollu bullshit. I mean, jinġili black belt so what? ċinturin tiegħi l-lum ilu għandi kien tajju li Enzo Rossi Italjan. Kont ħattu il-black belt jien ħattu wara 20 sena. 20 jiġu xaġek. Insomma ħattu wara ħafna. Ma qatt ma għamilt ċinturin. Illum reġa' ġie abjad. Fatt it-tfal jgħidu li ma sensa inti abjad ngħidulhom xi darb x'imkien għandu speġġu fih. ċinturin biex iżomm il-qalb. Mhux għamilt bħalma jagħmlu ħafna naħslu bil-ġebel ġol washing machine biex jiġi hekk. Għax hekk. Fi fatt kelli studenti ieħor xogħol ieħor. Dak kien ħalli għall-okkażjoni speċjali biex nidher sabiħ. Li rrid ngħidlek jiena, I mean jien tallimt ħafna, bħal metlek għandek ħafna affarijiet, waħda minnhom hija l-umilta. Hatsumi huwa l-iktar persuna umli li qatt intqajt miegħu. Ħafna mill-instructors li nintaqa' magħhom, I mean din Rostaher, wieħed mill-iktar tough guys li hemm ġol Buxinkan, Norman Smithers. Norman kien magħruf bħala miġnun tal-Buxinkan, ma minnaw nsellimlu jalla jagħti gawdi l-ġenna jew Valħala jidilha li trid fejn ħan intefgħu jalla nerġgħu nintaqgħu ninxorbu l-Guinness flimkien. Kellhom it-tajjeb tagħhom juru ħaġa li ħandik espressjoni fin-ninja għandna dik li jgħidula kokoro no mono, the benevolent heart. Meta jien qed niġġieled ma' xi ħadd, jien les li ntieħ qalbi. Jekk jien ma nafx tinstemma x'naqa ambigwa di, stramba fil-fatt. Jien nimxi miegħek tajjeb waqt li qed niġġieled lilek. Għala, x'jekk jien ħan ikkonfrontak lilek, inti se tagħmel. Ħażiet il-forza, ħażiet il-konfrontazzjoni, mentri jiena jekk jien ħan nkun relax miegħek. Inti se tagħmel. ħaġġib ruħek relax, mela jien ħanara l-weaknesses tiegħek, ħanara l-strongholds tiegħek, mela you down the guard. Qed nara lilek, mhix qed nara dak bħal ġudo, fil-ġudo jagħmlek jekk jinbuttawk iġbed, jekk jiġbduk imbotta, niġġitsu l-istess. At the end of the day, il-ġudo x'inhu? Huwa modern version tal-ġuġitsu.
ħadd ma jista' jinnegak, Jigoro Kano meta waqaf il-judo f'verżjoni iktar sottili tal-jiu-jitsu. I mean, history, it's history, ħadd ma jista' jibdilha. Min jaqra tarki ma tix tafdom għalli li mxejt 3000 bil-qeda. Ma toqgħodx fuqhom daw ta'. Daw ġennuk. Li kontet ngħidlek, hemm speċi tal-aġenda li Jigoro Kano, Takamatsu Sensei u Morihei Ueshiba tal-Aikido tlita kienu spiji għal-Ġappun. Kienu jitrenjaw flimkien. Il-trouble maker tagħhom kien Takamatsu Sensei li mbagħad għallem lil Hatsumi Sensei. Fej darba daw jekk minn għalik li l-Ġappuniżi bil-mentalità sportiva li ma jixorbux, ma jpejpux, insa. Right? I mean, hija realtà oħra. Min ġet ngħid lin-nies jew min ħajara l-podcast ixrob jew nikser ir-regoli. Le. Imma qed ngħid l-affarijiet kif inhuma. Imma mhux kif naħsbuhom aħna. Mihomx. I mean, darba minnhom jiena affettilli nipprova mmur nitrenja il-Shironji Kempo li huwa l-Japanese format ta' Shaolin monks. All right. Meta nitrenja il-Bujinkan, nitrenjaw ġo l-Kubokan jgħidulhom, hija Università tal-Martial Arts. U din s-sala tiġi d-dojo tiegħi tara kif inqassam aħna ġieli nkun qed nitrenjaw. Qed nitrenjaw in-ninja, qed nitrenjaw il-karate, qed nitrenjaw il-kickboxing. Dik il-mentalità ġibta minn hemm. Mine is not bigger than yours. We are all equals, we train on the same grounds. Inti għandek l-istrateġija kien għandi tiegħek. Mela, oġbuni, għax kont narhom taf, daw kienu, aħna forsi konna nagħtu blidej, daw blinjam jagħtu fuq xuxin. U rrid timur nagħmel imqar session magħhom. Niftakar. Kien l-istess żmien wara kont għadni kif ħriġt mill-isptar wara li kelli l-accident bil-mutur. U tlabt permess lil Hatsumi Sensei biex inkun jawtorizzani mmur nitrenja mas-sensei tal. U ovvjament tru l-interpretu għallinti mux miġnun, għallinti li jett li biex nieħdu ħsiebek għax għandek il-filmer miksura, għallinti daffej sejjerem. Għetlu ma nishtiq, għetlu esperienza ta' darba, għetlu nishtiq jek inti t-tini il-permess. Nitrenja maħħom, nishtiq nesbe. Għalli għalli jennuħu pjaċir, għalli bnisbħalek, għalli da, għalli mu. Niftakar kif dar il-sensej ta' Shironji Kempo, sigaret ta' sekk. Il-ġamra 3/4 ta' sigaret. Imma sawet nara dojo ġappuniża kelli nieħu interpretu miegħi biex tkellimna. U spiċċajt għamil sessions magħhom u nikgarantilek il-flok li libes inti swet għar minn dak li swet mort id-dar. Stjuż. U kelli traveling bil-rota. Bat ir-rota ġo train għax ma flaħx naqdef. Il-lum tal-limt ħaġa. Qatt ma tista' tgħid li tiegħi tajjeb. U qatt ma tista' tgħid li intrenjajt biżejjed. Again tal-prepping. Prepara. Jien għaddi sal-lum infittex, nistudja, nara kif sentejjeb li l-nifsi, nara xħareġ equipment modern. Qed ngħidlek kont ġofira ġenni. Ċekken u tħaffef dejjem. Qabel ration packs kemm kienu jiservu 5-6 months, illum għandek ration packs qed iservu 90 days, mela u niftakar. Għajt ma ration packs 15 years. Mela. Tista' titfinhom literalment. Mela. Hemm ration packs illu tixxi daw il-bramel il-kbar. Int għajt servuk. Taħna laqas għandna xejn. Kollox dry freeze. Għandek oħrajn. Scoop tagħmelu isek kilt mil enormi. Imma għandek oħrajn qabel rid l-ilma u hekk magħhom. Daw bla ilma xejn. Għalli qed ma dak hemm għalli ċekkja d-date. Id-date ta' 6 snin ilu.
Ma daħtlu, ċizja, għandix ħajta firsini. Li no, li we have to verify, li. Ma, l-istess. Bħall-armi, jek inti dilettant tal-armi, issa inutli noqgħod nitrenja bix-xabla biss, iwa xabla. Per eżempju, jekk inti ċertu disċiplina, jekk inti trid tkun tajjeb bil-pistola, trid tkun tajjeb fix-xabla. Mhux hekk. Jien pereżempju waħda mill-ikbar disċiplini li tallimt jien hija l-archery. L-archery jien għalija għamilt naħseb issa għamilt snin, xi 6 snin nitrenja l-archery, kont immur xi 3-4 darbit fil-ġimgħa, ġifieri. Għal-bidu warrajt tkun naqra green u hekk, imma mbagħad inti literalment fejn tħares għax inti ma timmirax fl-archery sewwa fl-Asiatic archery ma timmirax. Inti kollox kif tajtaw bil-intuition tiegħek. Fejn tħares inti tispara. Waħda mill-iktar disċiplini li jiena iddixxiplinat lili bħala persuna hija l-archery. Kont immur hemmhekk u mbattal moħħi ma' kull vleġġa li nitlaq moħħi jitbattal. Dik hija xi ħaġa li. Pereżempju, waħda konna din nitkellmu. Il-bow hija l-eqdem arma. Konna din nitkellmu qabel ġejta u tissemmi l-archery. Nik tiġi, sola tiġi għandi tuħta tħares lejl imbarazz. U ngħidlek għal imbarazz. Ma fin-ninja inti għandek is-sujren x'inhu? Underwater training. Mela għamilt il-courses ta' scuba diving, etc. Għandek abseiling, mela għandi l-kit tal-abseiling. Importanti. Archery trid tkun vast. Per eżempju, ninja kellu short bow. Samurai kellu long bow. Il-samurai il-Yumi użat 2 meters. Il-kbira. Kelli farsa biex ġibtu għet mill-Ġapan. Dak kontem meta kienem Fukushima. No. Fi żmien it-terremot. Ġifieri, inti jekk inti ħatgħodha bis-serjetà għandi l-armors ta' samurai. Għala x'jien biex niġġielet ma' samurai. Illum mhux se tiġġielet ma' samurai. Le, ovvjament. Wait, ħanġibek naqf sensik. Illum l-special forces xużaw. Il-breastplate. Ekku. Shoulder plates. Illum ħabba li qed nitalmu mill-Ukrajna għandna l-groin plate. Mela allura ġejna jisna bl-istess armatura li kellu samurai. Differenza minn floki tal-ġilda u metall-irqiq hija tal-kavlar u ceramic plates. Ġifieri, jekk inti għax jgħidu meta kont il-Polonja wieħed minnhom qal li għax we train karate għalli m'għandi xejn kontra karate anke jien kont nitrenja karate ġifieri wieħed mill-martial arts. Imma id-differenza hi bil-karate inti qed bil-gi. Aħna ħafna nies jitqu bina meta jaraw il-videos tagħna nitrenjaw bil-joroj, bl-armatura ta' samurai. Għala nitrenja bih. Għax jekk jien ħaniġi biex nuża armatura. Żgur, body armor. Body armor, rrid nkun kapaċi niċċaqlaq. Jekk jien irid nagħti punch u għandi il-plate, jew sempliċement jien naħdem bħala qedlek close protection officer. Ikolli l-undervest, il-bulletproof jew rajta dik oħra bulletproof u dara. Ma insomma. Ħadd limitak mill-movimenti tiegħek, mela jekk tkun preparat. Jekk jiena ħaniġġielet b'sikkina, dal ħafna teatrini għatrajt il-xi ħadd nifduh b'sikkina, taħseb inti li ħatoqgħod tagħmel daw it-teatrini kollha ma' sikkina, jew trid tkun taf kif again. Ninja kienu jużaw l-smoke bomb. Nejdru mej ħanurikom kif tużaw l-smoke bomb. L-affarijiet li għandek fuqek. Inti min ħajattakkak, dejjem titiżżomm ġo moħħok. Min ħajattakkak preparat għalik. Ekku. Issa jew inti tkun preparat dejjem. Eżatt, counter attack. Jew inti ħadd titgħallem tagħmel counter attack. Min di jgħidu l-kara rridu nitrenjaw għax really
Se tagħmel, ġifieri int ħatoqgħod bħal ninja tal-films sejjer watch your six sejħin kollu tispiċċament li l-eonistik seronok. Right? Imma, is-saki test li semmejtlek l-ewwel, tant nixbaw naqalaw ġofina. Li meta xi ħadd ikollu intenzjoni ħażina, tħossha ġejja. U jekk tara saki test, kun kapaċi taqra l-bniedem. Aktar mill-bniedem l-intenzjoni tal-bniedem. Is-saki test huwa inti tpoġġi għal kubtejk. Jien qed l-istudenti tiegħi ħadd minnkom ma ħajamlu. Idli x'inti tgħid li inti blaħed tgħiddi fuq podcast, iwa, ħanejdilek għala. Jien kelli l-unur kat ġiex Maltin li għamilnieh u għaddejna mit-test jiena u studenti ieħor. Naf li hemm tnejn oħra jgħidu whatever, imma li għamilnieh taħt Hatsumi Sensei minn ideħ jiena u studenti ieħor qed ngħidha pubblikament. All right? Għamenniħ il-Ġapan, għamdejna mill-ewel, u saki testu għadan, inti tpoġġi għal-kubtejk, Hatsumi Sensei warajk, jikollu x-xabla f'ideħ, xkien ifettillu jinizzila fuqek. Jew twarrab, jew taqla ħaġa rasek. Sa 1973 kienet tintuża xabla ta' veru. Aħna ntuża xabla ta' linjam. Min ġiwarajna għallum il-ġurnata iktar laki għax qed jużaw xabla miksija bil-fom. Imma, per eżempju, meta għamilt l-eżamien. U inti l-intuition tiegħek tinduna. Again, tagħmel training, bla training mhux just tkabbar l-ora tiegħek imma biex inti you feel your surroundings. Bħalma ngħidu bil-Malti għandna dak meta jgħidu il-guts iħabbrek x'se jiġri. Il-gut feeling. Titkabbar il-guts tiegħek, gut feeling tiegħek. Intuition, no? Fil-fatt Hatsumi jekk irid jgħaddik jekk ma jridx ma jgħaddikx. Għax jekk irid iniżżel ix-xabla, just niżżel ix-xabla fuqek. Mingħajr ma tajjilek. Le, mingħajr feeling li jrid joqtlok. All right. Ma tgħaddix. Int ma tindunax. Ma tindunax, tiegħek. Għax inti mhux ħadd tħoss l-intenzjoni tiegħu. Xejn. L-estrejna, all right. Issa, ejd li ġili jkun hemm futtamenti u min jgħaddi. Iva. Jew lak. Ma tantx tista' tagħmellek għax inti u tagħmlu ħajkollok instructors high level daħarsu lejk. Imma iva. Ejd li tittiftaħar dan le. Ħaġa li hemm regola jien ma jistax ikoll il-video tiegħi stess. Ma nistax inżomm il-video tal-eżami tiegħi. Beċ. All right? Imma jeżisti. Jeżisti. Niggarantilek kien li kieku hemm xi ħaġa ħażina speċjalment kellna ċertu pajjiżi li lilna l-Maltin ma nafx għala, ma nafx fuq li ma tantx ġabuna, I mean meta tlajna jiena u dal-persuna l-oħra kien hemm ċertu xokkijiet magħna, I mean għaddit biċ il-ġid. Forsi aħna żgħar ħafna. Iwa, ma jista' tiskanta ċertu pajjiżi għalkemm huma kbar minna ma jniżluwix li għax aħna żgħar għandna ċertu potenzjal. Vera. U diet insiba f'kollox, ġifieri fuq ix-xogħol li għandi. Kollox anke jien insiba. I mean darba minnhom mal-Belġjani, I mean għamlunna ħajjitna mfern kemm domna hemmhekk, ġifieri ma għaddit ukoll. Permetlek, kokorona mono, bena valent ħart u għalli ħajħabbat. Ekku. Fred, proset, xi messaġġ tal-aħħar li tixtieq tgħaddi lin-nies forsi biex jitħajru jibdew dan il-vjaġġ miegħek hekk. Ara, dik nista' nsemmi fejn nitrenjaw. Mela, fejn. Aħna nitrenjaw il-Warriors Heart Academy, il-Mosta, nitrenjaw bħala ninja. Nitrenjaw nar ta' tlieta, nar ta' ħamis u nar ta' sibt. Min irid jista' jiġi jsibna hemmhekk, jien ma ħobbx ngħid ċemplu hawnhekk. Ejja u prova għax bej dak li tipprova. U dak li tara huma totalment differenti. Jekk ma jifċalik ma ġara xejn. Ħadd tiġi tipprova session jew tnejn jekk trid u tkun tafu x'għalik. It-training huwa
alternate, ġifieri m'għandniex sistema. Bħalma spjegajt l-ewwel ma nistax jien ngħid li m'għandniex sistema mbagħad tiġi u nagħmlek sistematikament. Le. Inti ħad tiġi li s-sistema li hemm minn day one inti ħad toħroġ minn hemm taf x'għandek tagħmel bażikament biex tibqa' ħaj f'kasta. Jien ħanagħmilha ċara, jien mhux se nagħllem il-ħadd jirbaħ l-ebda ġlieda, jien ħanalmek tibqa' ħaj. Dik il-mentalità u dik minn dejjem ngħidha, jien se nitnellaħ bħadd. Jien ma nallimx how to win a fight, to survive a fight. Jien nagħmel kif tibqa' ħaj, għalija dak l-importanti. Jien irid immur rasi fuq meta mmur norqod id-dar li l-istudent għallimtu xi ħaġa, mhux Jackie Chan style. Xi ħaġa li hija valida, xi ħaġa easy, xi ħaġa li baqa' ħaj. Issa il-bib miftuħ, kelli studenti li bdew, wafqu, reġaġew, jiena again, dak bħalmetlek, dak li nemmen fih, nagħmlu mhux ġast ngħidu biss, bħalma jgħidu l-Ingliżi, I mean what I say and I say what I mean. Min telaq u jrid jerġa' jiġi il-messaġġ hemmhekk il-bib miftuħ. Min jrid jiġi jipprova it-tlieta, il-ħamis u s-sibt. Jekk ma jisibuniex hemm għal xi raġuni oħra ħabba x-xogħol. Pereżempju bħalissa supposti qed nagħlem ħallejnilhom iċ-ċatta qegħdin hemmhekk. Għax għandi nies li ma jridux jitrenjaw tradizzjonalment u rriduni nagħlimhom iktar prepping way bħal mettejt inti u dan allura jiena u Norman Smithers konna vvintajna sistema semmejnija Wasp Combat. Ġili biex jiġbdu li saqaj kun hemm xagħti li ma dik Krav Maga. Bażikament il-Wasp Combat huwa dak li tallimt kollu fil-militar, fin-ninja u fil-ħajja tiegħi. U jiena u Norman poġġejnihom ġo koffa waħda. Ġifieri again għandek is-survival, nagħmlu training barra. Medvek, naħseb active shooter u dawn l-affarijiet. It's a full pack. Għal min qed jitħajjar għall-armata whatever, it's a military style. Naħseb li din mhix xi ħaġa għall-armata biss. Jiena pereżempju di li qed tajt il-medvek u l-active shooter dik tħajjar timunna mela. Hemm kors narija Ġunju jew Lulju ħajsir għawdex. Hija xi ħaġa li tajli ħat użaħħa, imma jekk niġi biex nużaħħa. Ħanilek ħaġa, qed issemmi inti. Għaliex? Ħanilek ħaġa tal-active shooting, right? Mela, għad konna noħolmu li l-Ġermanja jkollhom active shooting? Mhux hekk. Għad konna noħolmu t-Turkija jkollhom active shooting? Mhux hekk. Jien bħal metlek dilettant tal-armi. Jalla qatt ma tiġri. Jalla le, ovvja. Jien kon wieħed. Ma tajjeb li tkun trenjat. Kont wieħed minn dawk li ħdimt biex u għadni għaddej ġifieri nixtieq nibqa' naħdem biex intejbu l-sports tal-isparar, għax disgrazzjatament hawn Malta jaħsbu li l-isparar jekk important semmija l-isparar tal-plattini, hemm ħafna iktar sports, għandek IPSC, għandek IDPA, għandek trigan, għandek ħafna sports. Issa, għandna ħafna nies li fil-qasam tal-sports qed jagħmlu isem il-Malta, Sam Group bħalissa ġejjin lura, li daw qasbis huma msemmija. Mela il-futbol għandna miljon ground. Ma nibdewx hemmhekk. Ma vera. Imma fejn l-arma llum il-ġurnata ħafna nies jassoċjawha ma' xi ħaġa ħażina. Jiena l-arma naraħħa. Fil-verità kien hemm iktar inċidenti fuq ground tal-futbol ġliet u hekk milli l-arma kif tuża. L-arma Italija RCO u mmexxi r-range. Jekk xi ħadd jitkessaħ fuq ir-range. Barra ċaw baj mingħajr daq ġifieri. Nagħmlu l-kors tal-arma. U bħal medna l-ewwel, jekk inti għandek arma, għandek il-liċenzja. L-ewwel nistaf li meta tagħmel il-kors tal-arma, waħda mill-affarijiet li ħajjalmuk, li jekk inti minn dik il-ġurnata li ġibt il-liċenzja l qudiem tkessaħt, ksirt il-liġi, kull ma ħatagħmel ħajitlalek bi grad. Għax inti suppost, inti tawk
ħanidu la kura u kustodja tal-arma, għax dik il-licenzja, għax inti bnidem responsabli, sekk inti mintix responsabli, I'm sorry, mintix tajjeb. Mela, ekku. Jinxetlek l-ewel, ġili kolli kazijiet fej kolli argumenti, bħalma jkollu kulħadd, imma naf li għandi ċertu responsabilta, nikdem irsieni, u għazbis naħseb fuqa jien. Right, I mean, aħjar mill-li għazbis naħseb fuqa. Issa, again, il-training... Jillar minnu zaħħom darba kull xarejt li jetaħam munqa shooting range. Kważi iktar tu pjaċir t-naddafom? Vera. Jien nħu biex nqot nżarma r-rajfil, naddaf. Jien Italija, issa bat il-hobby tal-reloading u koll. Vera, dak ma tħalx fih jien. Ovvjament meta tibda tikber u jkollok ħafna nies bl-istess mentalità tkabbar, qatt ma bsart li ħana sal-saw, per eżempju, li d-daħħaqni jena semmejna min jara kbir l-ewwel, di għax nispara bolt action, sniper, u għajja madonna. Le, inti l-iktar li tista tasal huwa marksman, jew accuracy shooting, precision shooting, għax inkella jikkorreġuni, precision shooting. Biex tkun sniper, again, trid tkun fl-armi, trid tkollok training speċjalizzat. Beating, heartbeat. Map reading. Irriek. Umdeta. Mux dawk, biz dawk jidħlu bħala shooting. Imma barra minn dak għandek. Il-physical tijak. Il-physical tijak għandek camouflage, il-psychology, fil-fat sniper probi veru jagħmel ħafna shots imma bil-kamera. Għax normalment jużawhom bħala intelligence. Vera. Imma xirrit ngħidlek, again, training ta' ninja. Imma bħala sport. Ara kemm jidħol il-filosofija ta' ninja. Kollox tidħol. Qed insemmu l-isparar. Jekk inti ħadmur precision shooting, jekk inti ma tkunx tranquill, relax. Żgur tislow u qed taħdem għalhekk. Mhux ħatfalli. Mhux. I mean, dak kull m'għandek split of a second, issa semmejna reloading. 9 millimeter. Ma nistax nagħmel precision shooting jekk imma ħanamlhom bil-factory loads bil-forsi rid. Mhux hekk titgrammaġġ speċjali. Dak ma nifhem xejn. Jien m'iniex espert fihom hemm ħafna esperti hemm. Le, naf anki jien. Imma qed neħu pjaċir niltaqa' ma' dawn in-nies, jiġifieri, u fetaħ li ara minn ninja. Dik oħra. Minn ninja fej kemm l-orizzont. Mela. Issa dak kull messaġġ tiegħi li n-nies. Jekk inti ħataqbad martial art, ħataqbad dik il-martial art. Jekk inti ħataqbad in-ninjitsu, ħataqbad vast opening fil-ħajja tiegħek. Għalhekk it's a way of life. Ekku. Marċi nżommok iktar, taf li biżejjed. Le anzi, tiġi welcome. Nixtieq xi darba tiġu tittawlu. Bil-qalb kollha. Mirko. X'taħseb? Namlu bela kafe fil-kitla. Fil-kitla. Le, għandi kitla, all right, kafe namilulek jid. Għandna selection sħiħa ta' kafe. All right, il-kafe huwa Sagrozandak. Fredo minar kafe bajjiex. Biex żgur ikolli kafe, mbagħad militarment, I mean, Intqajt ma' ċertu organizzazzjonijiet li jagħmlu karità mal-veterani barra minn Malta, ara biex nagħmel kulħadd kontent dik marda tiegħi, irid nagħmel kulħadd kontent. Daqqa nixtri pakkett minn dak, speċjalment ma nafx qasmejġ bihom hemm ditta partikolari ta' rajfil iswed biex Tarajfil. Sanajdilek online. Tista' tajda ġifier mhux problema. Mbagħad spiċċajt. Aħna hawnhekk maħniex irregolati bil. Spiċċajna ngħidu ma mhux ferra x'imbagħad aħjar jagħmlu. Għandek raġun. Spiċċajt nkun pajjiż ieħor, inti b'dak it-t-shirt ma issa tamalgamana, spiċċajt ma' kulħadd. Però hija xi ħaġa sabiħa li tamel ħbib, l-lum iħosli sejf kull fejn mur, għax jekk għala li xi ħaġa, isma' telefona tal-botijat. Għalhekk qedlek kokoro mono, benevolent heart, iżomm saqajk mal-art, taf kemm taf.
qatt ma taf xejn. U dejjem titgħallem. U trid taċċetta ħaġa. Għamil żbalji? Iva, kemm rid. Jiddispjaċini? Iva, u waħda milli nixtieq ngħid, jekk kien hemm xi studenti li telqu għax ħassuhom offiżi b'xi ħaġa jew oħra, kelli, u ċert. Imma l-problema li mhux kulħadd ikollu l-gazz jiġi jgħidlek isma' Fred. Ma qbilx miegħi jew weġġajtni jew mort out of way jew. Jien naħseb l-lum taf x'hemm bżonn in-nies rabbu naqra bajt. Dat titkellem hekk il-problema tan-nies taf x'inhi u ħaġa li tweġġani. U tweġġani ħafna ġifieri li n-nies huma bla bajt. Jien ħaġa li nsib komdu. Beżżani ħafna. Meta stididni għal dan, qed lek hekk u hekk. Dan stajt, ma stajtx, ma ġara xejn, missenħu għalija. Imma llum wan bħal metlek jiddettawlek x'tallimhom. Mbagħad għax tkellimhom jew tiġbdilhom l-attenzjoni dan sistema ta' gradings. Kif inti bniedem normalment l-iktar li jitilqu jkunu black belts. Ħafna nies din niqafaw. Ħafna nies minn għalihom u ma jagħmlux miegħi biss. Smajt anke minn ovvjament nitkellem ma' instructors oħra. Meta inti ħadd il-black belt, għadek tlajt l-ewwel tarġa. Di l-mentalità li għax ħadd black belt u Grand Divine, it's far from it. They are living a big lie. Inti meta ħadd il-black belt, tlajt l-ewwel tarġa. Issa ħajbda x-xogħol. Wara dik. Għadek issa ħatibda it-triq. Ekku. Fil-fatt, fin-ninja aħna nafhmu. F'kollox qiegħda ta' Fred. F'kollox. Jien ngħidlek anke fl-isparar. Tarhom għadhom ġejjin darba darbtej. Tismagħhom professional. Jiena fid-dinja tal-fotografija wkoll. Jien tallimt it-tutor li kelli jiena kien isawwatni, letteralment isawwatni. Min jaf kemm il-darba qalli armi l-kamera. Ta' bdejta ġifieri 20 sena ilu, 18 sena ilu. Armi l-kamera u qbad in-knitting. Kieku ħadd għalija u waqaf toqtajt qalbi kieku ma wasalx fejn wasalt illum. Illum il-ġurnata in-nies tal-lum mhux it-tfal tal-lum, in-nies tal-lum ġifieri anke ta' tempari. Ma tkellimhomx hekk. Għax kif tkellimhom hekk, du għax jaħseb. Semmejtlek in-Norman Splitters jien, l-istudenti tiegħi kienu jgħidu li kif il-Madonna tissapportih, jiksrek qudiemna. Kont ngħidilhom dak it-teacher tiegħi, jekk ma jiksirni xu, min tridu jiksirni u t-teacher tiegħi u jaf x'inhu tajjeb u ħażin u kien jaqla li t-tama li ġifieri. Għandi videos. U bekk sirt li jint illum? Illum ma jiddispjaċinix. Kelli n-nannu tiegħi jien iżżewweġ ta' 26. Sa 26 kont għadni nifrex is-sodda u jiġi ċakja l-sodda. Kien disciplinat ma jiddispjaċinix. Alla ħares ma tkunx hekk. Dak iż-żmien taraħ ikraħ. Dak iż-żmien forsi taraħ ikraħ. By time. Ingerger kont ingerger. Mhux bil-forsi. Imma qed ngħidlek jiġifieri għamilni raġel. Illum għaddejt minn ċertu burraxki li kieku ma kontx sot, kieku forsi zgarrajt. Ekku. Right? U messaċ l-min bħala ninja l-min jgħat fil-problemi, il-ħajja tħares li il-problema. Il-problema tibqa hemm. Jekk inti ħatibqa tagħmilha problemu. Ekku. Right? Naf li hemm forsi min qed jisma'ni jgħidli kellek bżonn tagħmel iktar hekk miegħek innifsek. Iwa, it's easier than done. Ma taħdem fuq. Aħdem fuq. Fittex lajnuna. Jekk ma tfittix lajnuna, dan qed ngħidlek jien 15 dan. So what? Meta kelli bżonn għajnuna psikoloġika wara incident li kelli fuq ix-xogħol, fittixta ma jfissirx li jien. We're all humans after all ta'. Di il-problema dik illum li kulħadd qed jippretendi li sar ikbar minn Alla. Ma rridx nidħol f'reliġjon. Mhux kwestjoni ta' reliġjon. Ħanużaw divine. Imma jaħsbu li saru Superman. Illum sirna inħarsu lejn il-mera. Ta' fiex ifakruni jien qed il-film The Devil's Advocate. L-aħħar sentenza li jispiċċa bija De Niro. Fakkarni. Vanity is my favorite sin. Vanity is my favorite sin. Right? Illum dik hija s-soċjetà li qed ngħixu fiha. Right, kulħadd irid nidrisa bih.
All right, ma rridx nider tannik, imma. Le, ovvjament. Jena anka tinkwitani din naqaza li rabbejt, imma 155, niskuża. Tu kelli bżonn nieħu xi mediċini. Jien kont id-doppju. Kompli. Jien kont hekk Fred. Imma niskuża, irridu naħdmu. Issa, is-sugu tagħha x'inhu? Is-soċjetà tal-lum nġibu kull minn skuża, nippuntaw subajna lejn ħaddieħor u ninsew li għandna li għandek il-mera li għattu. L-istess. U qed ngħidlek, iwa, jien lest li niskuża ruħi ma' min inqast, ma bad nipretendi li jekk inqastek mhux tibqa' sejjer biha, ejja jgħidli isma' din kienet. Mhux hekk. Mhux għax wan jiġri bħal dik it-telefon l-antika. Li l-kelma. Il-kelma ta' subaj, imma zawek ikun qata' jdejh. All right? Għax in-nies wan l-interessi differenti. In-ninja kienu jużaw dik. In-ninja kienu jorbħu battalji sħaħ billi jagħmlu hearsay ta' xi ħaġa. All right? Speċjalment waħda mid-delizzi li kellhom. Jilbsu ta' ħorsien kif kien dik darba kont ta' ħarsien. Kienu jużaw il-witch ta' ħana. Taloni. Ta' loni, jew ħana. Jew ħana. Differenza ħana bimni ħraċċat u loni bimni ħruq. Loni, right? U bil-mart kienu għatta parsi. Bil-pimpils. U darba kontattenna li kienu jidħlu, darba kienu attakkaw kastell fil-1400s għandekun zejta tal-istorja. U kienu ħallewilhom passi bid-dem u kien ikun hemm is-samuraja u s-soldati għassa u raw il-passi tad-dem u ħasbuhom xi kien kers il-palazz. Il-ċismu. U kienu ħarbu, kienu rebħulhom il-battalja u kienu ħarbu kollha. Pereżempju ġo kastell partikolari ġo Narita. Ninja kienu sabu tortoise karnibali. Jeżistu hemm biss, sa fejna fin hemm biss jeżistu. Jekk tmur ġifieri tista' tarahom dawar ma tdaħħal subajk ġol Tara tindunax bil-munqar. U l-frogs kienu jużaw iżrinċijiet minn idejhom li jagħmlu superpowers fuq is-samuraj. Fatt kienu jużaw l-istess kuġikieri biex ibbeżżaw is-samuraj, pereżempju waħda l-LSD, tip ta' LSD, l-luċinoġenu. Kienu jitfawh fl-arja, jidħol ġolajnej tas-samuraj u jagħmlu pereżempju hekk. Is-samuraj bil-luċinoġenu x'kien ninġa jiċċaqla jara 10. Allura l-ewwel kont se ngħidlek kif bdejt it-training u ma nafx għalha. Mela, meta kont żgħir, ftit wara li bdejt il-judo, kelli xi 5 dan. Kien għadhom television ġdid u kienet xi ħaġa ġdida television. Nitkellmu f'70s, early 70s. Kien hemm cartoons, kienu jagħmluh fuq ir-rajn, Ninja Kamui. Tista' tiggooglejah. Ma niftakrux da. Dan kien ikun ninja fil-fatt spiċċajtek fil-verità llum għax jiena u l-kelba. Is-Sasuke niftakar jien. Le, da kien hemm Ninja Kamui. Jekk tiggooglejah issibu. Kien ikunu u kelb. All right. U dan li kellu sabiħ dal-manga ġifieri, I mean ċaġora maybe li għandna komuni. Li meta jagħmel teknik, pereżempju sparixxa, wara kien iġib kif għamel it-tricks kif sparixxa. L-ħawa. Kont nixrobhom. L-ħawa. Jien irid inkun ninja. Naf li naħseb li dan niftakru dal-kartun. Dak kien ikun jisu bid-dublett dat-tifel bit-toppu. Għadu jeżisti sal-lum ġifieri jekk tiggooglejha hemm is-series kollha. U niftakar darba għadni niftakar li sem tat-teacher kont year 6 kien Mr. Bezzina. Kont jgħid l-iskola. U nitkellem ma' sħabi għettilhom taf xirid tinsir la nikber jien. Għallu li xiex għettilhom la nikber tinsir Shidoshi. U ma kienet Shidoshi. Galea, mal-ħajt issa seqgħet ma qlajt kastik f'ħajti. L-iskola dejjem kont. Għettlu ġara ser, mhux titkellem ngħidli minn fejn smajta dil-kelma. Għettlu xejn. Għetlu ngħid sħabi li la nikber tinkun Shidoshi. Erġa' repeti għalli. Ma bdejx li realizza. X'inhu jifhemuk? Qed jifhmek ħażin. Issa bil-Ġappuniż għandna ħafna Osgo.
jispiċċawek. Eżatt. Ma bdejċ nirrealizza li t-teacher. Issa dak wieħed mill-iktar teacher bravi li kell, min kien jitkellem bil-Ġappuniż dak iż-żmien. Dak iż-żmien. Spiċċajt għamilt nofsa nara l-kub tajja u ċuħajt għax da kollu rrid insir xi doxxi. Li wara żmien u mbagħad skoprejt li kien ninja u Astemmen. Dik kienet l-istorja kollha u dik kien għallaw qatt ma ħares lura u kont. Kemm ilek issab kollox Fred? Ara, martial arts 50 sena. Bdejt bil-judo, bat mort karate, bat irġajt judo, bat għamilt żmien kont waqaft għax kont wieħed milli bdejna bil-BMX hawn Malta. Laħa. Early 80s. Astja. But 1984 niftakar kont xi form 4 kont jett l-iskola, kien hemm ħabib tiegħi, Chris ħansemmih bismu Sayan Cassar, forsi jarana dana. U għalli jett nitrenja ninja. Ta' hero li kont tlu minn tix titrenja. Xek, ovvja. Tlu ninja u Malta, tlu fej ninja u Malta. Għalli jett nejdlek, għalli jett nitrenja ninja. U dak iż-żmien kellna teacher, ħansemmih bismu għax nibqa' nafulu, kien veru teacher tajjeb l-iskola, kien teacher ta' PE, Sur Police, Paul Police. Dilettant panna u koll, ġifiri, dilettant tal-martial arts kbir. U għatlu għatjedu li ninja, għalli mux tmur. U ċani ġajt il-da Stephen li jekku raġel joħodni. Għalissan saqsijom għax dak iż-żmien konna bil-permess biex tmur. Għalli u dan, to cut this story short, spiċċajt mur ġoda l-ħatt, niftakar mors bil-BMX. Għallu li ħajamlu li fitness test, palla push-ups, ġifiri, xrixt minn emmisni Arnold Schwarzenegger. U minn emmel qoddim, but dak kien 84, but għamilt maħħom. But sal-86, 87, but ħalt l-SGS, ħadit li ħajti, kont naħdem l-SGS, un-bat fl-89, 90 kienu tnejn minnhom kienu żarmaw u li baqa kien taħ stroke u speċi kemm dam l-isptar jien tlabtu l-permess biex nieħu over jiena. U konna nitrenjaw ġol garax tan-nannu tiegħi, konna bil-Malti niddubbaw il-kartun ħattar xin. Jien savejna fin ir-ramla ħol kon. Inti ftit fil-bidu l-ħaqt inti eżatt. Fil-bidu r-ramla ħol. Umbat bdejna ġo ħattar xin, spiċċajna trenjaw ġo gazin politiku, għax jien qatt ma kelli f'moħħi li nagħmel klassi kbira. Umbat bdew ġejjin in-nies qed potenzjal għandi. U dak iż-żmien kont nitla l-Ingilterra. Nitrenja dak li nitgħallem inġibu nagħmlu lill-istudenti u nerġa' nitla' u nerġa' niġi kont ġej nilgħab ping pong. Mbagħad immuvjajna r-ramla ħoll għax ovvjament irrealizzajt li jekk konna nkunu ħafna dak iż-żmien. Konna ħanikbru ma stajtx nħalli ma kenniex element politiku, ma ġogozin politiku konna. Jien ma rridx ikolli legami jew training jew politika. Mhux hekk eżatt. U fi fatt studenti semmejthom l-ewwel kienu mill-partit oppost u għalija iktar minn studenti saru ħbib. Right? Għadni nkellimhom sal-lum, għall-verja kien hemm xi differenzi minna, bajna ħbib ġifieri. Unbat movjajna r-ramla ħol, unbat bdejna jisna ġipsi. Unbat għamilna żmien ramla ħol, għamilna żmien ġo klab ta' Tarxin Rainbows, unbat l-Scorpion, raħa ġdid. L-Scorpion jiena ma lħaqtekx. Jiena ramla ħol, imma mbagħad wara ramla ħol x'imkien ieħor fej kont wara. Mbagħad konna Tarxin Rainbows. Mela ajwa, hemmhekk il-ħaqtu wkoll. Mbagħad morna, mbagħad l-iskola, mbagħad l-iskola ta' Kordin.
konna nitrenjaw l-iskola ta' Kordin, u mbagħad Ma nafx għalfej il-memorja tiegħi sar Ramla Hall waslet. Ma niftakar li konna mxejna x'imkien. Għamilna żmien ġol kappella ta' Tinje. Le, dak ma nafx biha. U mbagħad konna nitrenjaw li Clean. Laqas dik. U mbagħad milli Clean spiċċajna ġo Garax in-Naxxar. U mbagħad mit-2004 sissa il-Mosta. Hopefully ma nixtieqx niċċaqlaq minn hemm min. Le jiena niftakar li ħafna niftakar li mxejna minn Ramla Hall x'imkien ieħor, però llum għattajli ġifieri ma kontx niftakar. Le llum il-ġurnata ġifieri anke il-premises hija adattat iktar għandi sa indoor rock climbing biex ikonna fejn nagħmlu xi ħadd għadu ġej beginner nistgħu nibdew mill-bidu mhux tfajtu bħalma konna nagħmlu qabel. Baptism of fire. Jien Baptism of fire. Kif ġejt l-ewwel Maltqajna Manuel Island niftakar fejn illum hemm nsejt x'ismu dak ir-restorant taw il-paparazzi joqqadu hemm. U monna b'sailing. Tħanna ġewwa konna ngħaddu mit-tunnels. Eżatt. Amma dak kien żmien tal-bleħu. Abbadni nostalġija. U għadni niftakar, għax aħna konna kollha bil-laqmijiet, niftakar kien hemm wieħed JCB. Niftakar minħabba mnieħru kontu tajdulu JCB, jien sejtin x'laqam kontu qlajtu. Imma kulħadd kellu laqam. Kelli nies fil-fatt. Ma nista stoffa, ġifieri. Fil-fatt ħaġa li nixtieq li ħanamlu s-sena d-dieħla, jekk importa nsemmija. Mela. Il-Black Belts li jettlek li għandi ferxin mal-Ewropa, ħriġna bl-idea li għall-Lulju tas-sena d-dieħla ħanistiednu l-dawk kollha li kienu jitrenjaw miegħi. Noħa. Issa ħanara kif insib il-kontatti whatever nfittixhom biex nagħmlu session u nagħmlu bħalma minna dis-sena. Dis-sena kienet trial run. U spiċċajna, suppost kellna nkunu 5-6, spiċċajna konna xi 20 ruħ. Ħanipprovaw nagħmluha fuq skala ikbar u ħanamlu reunion tan-Ninja Maltin. Jekk dejjem jirna xi qed nistiednek minn issa. Mela niġib il-qalb kollha. Ħanamlu session fej ħanaddu minn kif kien it-training minn essat meta ġejt inti minn 1992 sa issa. Naħseb jiena 94. Inti naħseb il-ħaqt il-Brian Whittaker jiġi jew Malta jtina ċertifikat li sirna BBD konna sirna. Jien tafx niftakar, ma nafx hekk jiġifieri, ma nafx meta kienet is-sena. Kien ġie dak il-kantant Hathaway. Konna bodyguards miegħu. Madonna xi tinsem meta kien dak 95, 96. Dak konna waħda mill-li għadni nuża sal-lum min jitrenja miegħi għal-lavorja. Attentom biex iġibu l-licenzi ta' security meta jkollna tim naħdmu tim għax niftehmu aktar taf in-nies x'għandek. Dak konna spiċċajna jien kont spiċċajt il-bodyguard ta' Hathaway, fil-fatt konna jiena Tyson tiftakru Tyson. It-Tajs. It-Tajs, big boy Tajs. Kienet esperjenza konna ħadna veru pjaċir, Tiftakarx sena kienet għax ħanara kemm kelli żmien dak iż-żmien ma kont żgħir dak iż-żmien. M'għandix eżatt, għandi miktub ħanejlek għalax għandi memwar minn għandu għaw. Laħwa. Jien naħseb li kien 90 xi 93-94 naħseb kien. Konti ġa naħdem mela xi 90. Għax imbagħad 96 konna ħadna sehem meta ġew il-Black Sabbath. Mela l-Black Sabbath l-Orfeum. Niftakaraw kol dik. Minni aħna. Mela niftakaraw kol dik. Imma Hathaway niftakara ċara niftakar kont saqsejtni. Fil-fatt la tiġi d-dowġa għandi tratt u għal-meta jnejja qiegħed ma' Tony Omi. Titħax mi jasnaf minnu Hathaway, tajn m'għandix idea aktorin Hathaway ritratti għaw ngħidlek ma nafx minnu. Tony Rondonelli, il-farsa ta' Hathaway kien doppju tiegħi. Bħala sajs. Mela, niftakar. Konna meta tnejdu x'nagħmlu ma nagħmlux għalli kien jitrenja l-Aikido, kien xi first dan jew second. Niftakar kontat li iva. Ma kienet naħseb 96, 95. Ngħidlek il-verità meta nara li tratti. Kelli xi 17 naħseb dak. Għandi li tratti meta kont miegħu nitħaq bl-iżballi li għamilt jien teknikalment bħala bodyguard
Per eżempju, waħda mill-lum nejda ma jimpurtax, jgħidu li jridu. Kont il-bist ingravata bajda. Għed mill-faws li tista' tagħmel bħala bodyguard. Imma kont għadni qed inġib l-esperjenza u dana. Illum ma nagħmilix. Imma beta jkollok affarijiet tibda tgħid dak kien. Ma teħed, mbagħad tibda titgħallem bl-iżbalji. Dejjem tevolvi. Maturità ekku. L-ar mhux li tagħmlu l-iżbal, li tirrepetih. U li ma taċċettax. Ma taċċettax, ma sax terraġaħ. Għalhekk qed lek l-importanti li tkun ta' bniedem, ħanuż espressjoni li użajt inti, bniedem bil-bajt, mhux dak li offendi lin-nies, li jgħid jiena mill-żbal. Mela, li tammetti. U tgħid skuża. Skuża ruħek, mela, dejjem, dik l-irġulija. Right? Differenza bejn samuraj u ninja, wieħed joqtol ruħu biex jattidnubu. U li uħar jgħid li jien żbal jgħid. Fred, thank you. You're welcome. Proset. Thank you. Dik kienet ila ġejja, ili ngħid ħanajlek u fl-aħħar waslet. Grazzi. Thank you. Proset, Proset. Thank you.